One, two, three, four. Belum fuq il-program, għanna lil Janis, Janis, naqblu? Janis. U għanna l-sur Bożottil, għafna nis jaraw fuq il-television. Ma naqblu xawnek. Laqqas? Naxin kuħad jaf il-Bużu. Il-Bużu, tajjeb, il-Bużu. U l-lum ma Janis, u ma l-Bużu, mela, għanitkelmu fuq l-IVF. Tista' tgħid li Janis waħda xinu l-IVF, jiena m'iniex intens fuq l-IVF, ħankun onest, pero forsi tista' tiftaħ li daqsxejn inti xinu l-IVF eżatti? Mela, bażikament l-IVF huwa infertility treatment illi fejn meta għandek iktar fuq il-mara, il-mara ma tistax tinqabad b'mod naturali, ġieli tkun minħabba l-mara, hemm ċertu każi li jkunu minħabba r-raġel, allura jkun irid isir l-IVF. Il-mara taddi minn treatment ta' injections fejn mhux kulħadd ikollu l-istess ammont ta' injections u mhux kulħadd għandu l-istess trattament. Fej bażikament f'dik is-cycle jittieħdula mbagħad l-injections ikunu biex iżidu l-bajta x'aħna għandna n-nisa bajda fix-xar fil-verità toħroġ tipproduċi. Mentri bl-IVF ikollha aktar bajt. Issir l-operazzjoni fejn jittieħdu l-bajt, mbagħad ikun hemm l-isperma tar-raġel u fil-laboratorju jagħmlu l-embryos. Okay, issa il-biċċa xogħol qiegħda hawnhekk. Malta ilha s-sena xejn li bdiet l-IVF, però illi jiġi fuqha qiegħda mhix ħanajtek. Mhix ideali. Okay. Tajjeb li qed nagħmlu l-IVF, tajjeb li beda hawn Malta, però hemm ħafna tweakings u ħafna liġijiet li jistgħu jiġu updated. L-ewwel waħda l-misconception li hawn meta jgħidulek l-IVF hija b'xejn Malta, mhijiex b'xejn. Għandek iva qed tuża l-affarijiet tal-isptar, jiġifieri t-tabib, il-klinik, il-laboratorju, alright, dawk b'xejn. Però l-iktar affarijiet li inti jiswew hija l-mediċina. L-injections kollha li tieħu. Għax inti għandek injections, għandek il-pinnoli, għandek suppożitorji, dependi it-trattament x'irid ikun skont. Dawk kollha apparti l-operazzjoni qed ngħidu. L-operazzjoni ħassir b'xejn, it-transfer ħajsir b'xejn hawn Malta, right. Però il-mediċina li tista' tiswik skont it-trattament mhux kull mara l-istess. Għandek jew tibdilek isuwa jenajdu minn 4,000-4,500 u jistaw jitilaw ħafna iktar. Mbagħad, mela inti qed ħallas dawk l-4,500. Il-biċċa xogħol qiegħda naħdmuha fuq il-minimum, sewwa 4,500. Mhux sempliċement ta' tista' taqbad tajt mela ħammur napplikaw nagħmel l-IVF, le għandek. Li hemm bord ta' 6 persuni fej daw ħadd applika ħajrawlek il-arrejt tajjeb isiru l-medical procedures, ovvjament irridu jsiru t-testijiet u kollox. U daw jaraw jekk inti tistax tagħmel l-IVF tikx il-permess jew le. Kważi kważi daw qegħdin jiġġudikawlek jekk ikollokx tfal jew le fil-verità. Eżatt. Il-futur tiegħi qed jiddependi minn daw is-sitt min-nies. Issa jekk inti tajjeb ngħidu l-infertilità tista' tkun ta' kwalinkwa età. Tista' tkun minn ta' 20, 25, 30, 40, ovvjament, mhux kulħadd tkun l-istess. Hemm raġunijiet mediċi, hemm raġunijiet oħra ħabba età, hemm meta tibda qabeż ċertu età 38 u hekk, ovvjament il-mara tibda tonqos biex tkollha tfal naturali. Huma li jagħmlu l-bord jibdew jaċċettaw l-ewwel minħabba l-fatt li sfortunatament il-liġi Malta tgħidlek li malli tagħlaq il-43 inti ma tistax tagħmel l-IVF bil-bajt tiegħek. Hemmhekk huma jagħżlu jagħtu l-priorità lil dawk li waslu viċin il-43 biex jilħu jagħmlu trattament. Għajek inti għandek 30
jgħat fil-waiting list, naf nisa ġifiri li sfortunatament minn meta applikaw. Sakjem waslu biex jibdaw il-ġifiri treatment, għamlu sena sena u nofs. Meta inti fil-verita, jekk għat mur barra minn Malta, simpliċiment fit-tletċur, tista tmur, tiġi u l-estate kollox. Uħat ton fuq bazikament l-istess, għax li kiku din il-bicċa xogħlija kompletament bxejja u Malta, tajt, orrejt, ma naffordiex inħallas, mela ħantafa fuq waiting list. Tintafa u tistenna. Pero xorta toħroġ għam il-flus, apparti minn hekk, għandek il-fatt ukoll li Malta saħħa ma żbajdiet jistgħu jieħdu mill-kull cycle. Barra le. Barra jekk il-mara f'dik is-cycle minħabba l-injections kollha li tkun ħadet, produċiet anke 15 il-bajda, dak il-15 il-bajda jaħduhom kollha. Dak il-15 il-bajda jiffertilizzawhom kollha. U x'jiġri mill-oħrajn? Per eżempju hawn Malta jekk qed jieħdu ħamsa biss, l-oħrajn x'jiġri minnhom? Ma jiġbduhomx mill-utru. Ma jiġbduhomx. Jieħdu l-iktar ħamsa li huma kbar u jaħsbu li huma tajbi. U ma jiġbduhomx. Issa, tajli jabda sekk x'in differenza. Faċli. Mela jekk jien dis cycle sweetni ħana moħdu fuq il-minimum 4,500 bħala treatment, l-injections. Uħadu li ħamsa biss u jiena fil-verità qabli kelli 10. Alright. Kieku tawn il-faċilità li dawk l-10 jieħduhom kollha, jiffertilizzawhom kollha, u mbagħad għandek alright, mela jekk inti minn dawk l-10 ġew iffertilizzati fil-verità ħadu ħa 8 u waslu sa day 5 blastosis ngħidula, minn 8 waslu 5. Mela jien għandi l-faċilità li t-tnejn minnhom ħan nitrasferjhom u jiġu implantated fil-utru. It-tlieta l-oħra nista' nifriżhom. Idealment hekk għandha tkun Malta, qed ngħidlek x'jiġri barra u kif jien li għaddejt minnha kieku nippreferi li tkun. Il-pro tagħha hekk tkun. Jekk jiena dawk it-tnejn li tafgħu li ma nqbadx bihom. Naf l-cycle ta' wara. Nista' mmur għandi dak it-tlieta frizzati. Qegħdin reserve. Qegħdin reserved. Ħadd ftit injections, ma kellix nerġa' bżonn nagħmel dak it-trattament kollu. U titterġa' tħallas naħseb biex tagħmel. Eżatt, titterġa' tixtri l-mediċina kollu. Mentri xtrajt ftit injections u għamilt ħadd wieħed jew tnejn minn dawk li għandi riserva. Fil-każ ta' Malta le mhux hekk qiegħda. Jekk ħadu ħamsa. Diffiċli biex dawk il-ħamsa jiġu fertilized kollha u kollha jaslu sa day 5 il-pala embryos. Ħafna drabi l-average tkun 2-3. Mela, jekk jien ngħidu mod qegħdin 3. Titterġa' tistenna jekk inti titteġiedi li ħadd titfa' dawk it-3 tittgħaddi l-kart tal-bord. Irridu jiffirmawlek li jiduk il-permess li jagħmlu 3. Għax il-law jgħidulek li maximum 2. Mela tirġgħu jiddeċiduli, għax inti orajt tajli jista' jkollok triplets vera, però jista' jkun minn dawk it-tlieta jaqbad wieħed xorta, jew minn dawk it-tnejn jaqbad wieħed, jew minn dawk it-tnejn ma jaqbad xejn, jew minn dawk it-tlieta ma jaqbad xejn. U inti taf ir-riskju għal xi ġdieħla wkoll, jiġifieri issa jekk jiġix triplets, għax ti tista' anke b'mod komuni tista' tiġi bit-triplets fil-verità. Żgur, mela jekk ifhimni ħafna qabel ma jaslu għall-IVF. Ikunu għamlu ċertu fertility treatment soħra li mhumiex daqshekk invażivi bħall-IVF, ġifiri jieħdu pereżempju l-clomid u jagħmlu l-IUI li hija insemination bil-labra mill-isperm dirett tal-ġalutru. Anke dik għandek iċ-ċans li jkollok twins jew triplets, qed tifhem, apparti hemm b'mod naturali wkoll li tista' tiġri. Ġifiri kull min jgħat f'din il-proċedura jekkux IUI jew IVF. Jaf li hemm dawn ir-riskju. Tista' titfa' wieħed, dak il-wieħed jinqasam fit-tnejn jew fit-tlieta wkoll. Imma ġifieri dik hija l-biċċa xogħol, mela inti kieku hawn Malta at least inneħħu l-biċċa xogħol tal-maximum embryos. Sorry, maximum oxycides legs kemm jieħdu. U jistgħu jiġu frozen. Diġa ħad tkun ħafna ħjar u jiex ħaġa li ġiet tinbidel. Apparti rridu naraw ukoll
il-flus tal-medicina. Għax kienem nisa li kelmuni ġifiri jikpu għax daw mandomx minn fej uħarġu l-flus għal-din il-medicina. Ġifiri daw kważi kważi jistaqat ma jkollhom tfal fil-verità. Eżatt, għax ma jistawx jaffordjawa naf min bih jew jekk kellu bowt, jew jekk kellu żewġ karozzi, jew anka dar u spiċċaw jgħixu ġo post iżgħar. Biex ikollhom il-flus biex jagħmlu propju daw l-affarijiet. Issa mela jekk inti għorej tajt għamilta darba u daqshekk, mela jien issallab darba telefon 500 jew ħadd lon, jew kelli xi insurance, daw ukoll li qed ngħidlek huma stejjer li smajthom. Ġifieri. Tajt orajt, mela, infaqtum, 4,500 Raġ disprament li jrid ikollok it-tfal għax da biex tasal bih id-dar, biex jgħud bih dajsa, karozza, whatever. Il-veri daw ħajjithom huwa li veru jixtuqu t-tfal. Issa relevanti l-affarijiet materjali l-oħra huma il-ħolma tagħhom li daw isiru ġenituri at the end of the day. Mhux hekk, eżatt. Imbagħad inti qed tittihom il-minimum possibility għax ma setawx jieħdu l-bajt kollax il-famuża liġi ta' Malta tgħidlek hekk. Kieku tgħid dil-mara tgħidlek orajt mela l-koppja mhux mara. Ħanhom fuq 4,500 imma jekk għandi 10 atleast naf li hemm ir-riserva u meta jekk ma nqbadx jew jekk tkun għandha żgħira u trid li jerġa' jkollha tfal taf li hemm il-bajt u reġa' tmarret u ħadithom. Għadik tiġi possibilità aħjar. Il-biċċa xogħol l-oħra wkoll li. Jista' jkun dal-bajt jużahom persun oħra mbagħad pereżempju isma' forsi xtaqt li kellek ġiex tfal eżempju, kellek daw il-ġiex tfal u forsi minn jekk ġejja minnaħa tar-raġel jew minnaħa tal-mara, isma' forsi jieħu permess minn għandkom li jista' jieħu l-bajt tagħkom eżempju jew tista' ssir. Issa, aħna mhux qed nitkellmu fuq egg freezing, qed nitkellmu fuq l-embryo freezing, jiġifieri mela hemm il-bajda u l-ispermalta u hemm l-embryo kreat. Created. Dik hija regola oħra li Malta sfortunatament il-koppja m'għandix sej fuqha. Pereżempju, jiena aħna meta morna ċipru, iffirmajna ruxma ta' karti, mela b'embryos li ħajfdal xi tridu li jsiru, ħajmorru għall-adoptions, ħajtħallew hemmhekk biex weħedhom jispiċċaw jew ħadduhom għall-riċerki. Ġifieri taħseb għal daw l-affarijiet. Jekk xi ħadd minnkom jiġi nieqes liħor jew l-oħra wieħed mill-partner ħajkollhom is-sej xorta fuq dawk l-embryos. Huma koll affarijiet li tiffirmhom. Hawn Malta le. Hawn Malta jekk inti mużajċ l-embryos, ma morċ għalihom sa ċertu żmien, bħalissa ma tistax niftakar eżatt kemm qiegħed l-żmien. Il-gvern jaqbad u joħdhom taħt idejh. U jtihom għall-adozzjoni. Personalment ma naqbilx magħha. Jekk jiena tawa l-adozzjoni barra minn Malta, forsi. Però jekk jiena taw għall-adozzjoni għal Malta stess, ovvjament Malta żgħira u da, u ħafna ġenituri fil-fatt qed jibżgħu li jagħmluha għal Malta apart minħabba l-fatt li just kif qed ngħidu ħames bajdiet biss jistgħu jiġu fertilizzati. Anka minħabba l-fatt jgħidu lek orajt, mela forsi jkolli tlieta li ġew fertilize minn dawk il-ħamsa, jien darba nixtieq li ninqabad pregnant dawk it-tnejn ħaj spiċċawli għall-adoption. U ma jaħduhiex dik ir-riskju, allura tippreferu li jmorru barra. Li nista' ngħid hija mir-riċerka stess li għamilt jien li l-IVF li jsiru Malta, li jsiru dawn. Il-take home baby, ġifi li jitwieled jimxu, 18% biss. Ġifi li minn 100 li tagħmel IVF 18% biss. Bħala possibilità li jkollok 18% ikollhom żgur. Li twieldu ġifi. Twieldu diġà twieldu. Barra minn Malta, pereżempju ċipru, għandek 65% 70%. Għandek oħra Spanja qiegħda over 90% tħallas ħafna iżjed 17,000. Imma 90-95%. Mela il-bniedem li jixtieq tarbija u għandu jista' jaffordja ħajmu normalment jew Spanja jew l-Ingilterra. Għax hemm iżjed ċans li jkollu. Malta barra li qed ħallas inqas, għax dejjem naqli inqas minn barra, ma ftit. Jekk mhux l-ogħla,
Ija 18% biss. Issa, il-fatti jadin, inti raġel bħali, Żagħżugħ. Il-fatt huwa li aħna ma nifhmux il-mara. Jien tant għaddejt żmien man-nisa. Li tgħallim x'in huma. Il-mara donna tgħix għandha xi ħaġa materna fija, tit-tarbija. Min hawn jew minn hemm trid tarbija, titwellet tarbija. U tweġġa' meta ma tistax, ma tħossix mhux qed naqbel magħha, imma hekk iħossu n-nisa ħafna minnhom. Li jekk jiena ma jkollix tarbija minix mara sħiħa kompluta. Huma l-ftit li ma jridux għax hemm ma jridx ukoll ta' ġifieri għal raġuni jew oħra. U allura aħna ma nifhmuhiex. Għal bidu jien meta qatti tit-tarbija tilha issa tarbija jien għax hija għandha u jien għandi. Imma jien irrid tarbija minn tiegħek biex tibqa' l-wirt tiegħek. Għal bidu, t-sani kontenta. Wara tħalt fija l-istoria, u miex faċli, u tarġa il-problema tal-infertilità jaktar fuq il-nisa milli fuq il-ġil. Għaxin għandi 67 sena, eżempju, għandi 6 embryos ifrizati, ċipru, għadni kif ifrizati, ġifiri. 7 għandi, 7 embryos jien. Ġifiri l-sperm countijaj, emmek stess il-professur għalli. Ija eżatt 20 year old. Boy. Boy ngħidu 20 year old. U għandi 67. Jiġifieri, però hemm ukoll problemi bil-ġir u hemm li hemm l-sperm banks. Tajjeb. Għandek oħra problema il-lesbjani, il-gays, li għandhom dritt. Jixtiequ tarbija, jixtiequ jrabbu tarbija, għaliex le. Eżempju ċipru ma jaċċettaw żewġ lesbjani, għax hemm kollox. Tajjeb. Jaċċettaw single mother u tmur bisperma tixtri sperma minn hemmhekk stess. Però jekk inti tmur intu mara oħra ma jtuwilekx. U Malta kif hija tista? Għandkom idea? Malta tista. Malta tista. Malta fil-fatt at least fuq dik il-biċċa xogħol tista. Il-sergisi ovvjament, fej meta għandek li l-embryo per eżempju tagħna ġi qed ħaġġorru mara oħra dik is-sergisi għadha l-iktar ħabba li ġiet madha maddi. U bħal ċipru eżempju, jekk eżempju dawn is-seba provajt tinqabad ilha bihom però ma rnexxilekx, trid terġa' tħallas ukoll jew. Mela. No, no, għaxina kont il-kaxxier. Le, xi ħaġa li laqtitni, aħna l-ewwel morna kellna ħamsa u tlieta salva. Bil-egg donor. Egg donor, tagħna mill-egg donor. Minħabba l-fatt li l-infertilità ħafna drabi fuq il-kbar issa qed nitkellmu xi 30 year old or 20 year old girl, in-nisa iktar ma jgħaddi żmien, tajjeb, il-bajt jibda. Jonqos u jibda jixxieħ jgħidulu, hija verità. Allura inaqsu ċans, bekk jonqos iċ-ċans tal-bajt tal-mara, ir-raġel jibqa' dejjem kasat 80 sena. Tajjeb, il-maġġoranza mbagħad hemm il-motilità li jmutu qabel jaslu. Però li jiġri kien li hemmhekk ġo saqsini mistoqsija ġeżatt. Jekk ċipru jekk bdew il-ħamsa ma tinqabax. Mela, l-ewwel darba li għamilniha. Morna, waqt il-pandemija, tal-waħx, għax, nkun onest, f'kollox titti, għawmata ndaħlu f'kollox il-politika, per verità hija verità. U l-fatti jidu nitkelmu, jidu nitalmu nitkelmu l-fatti. Per eżempju, għandek il-meta morna ċipru, kienem fifrar meta kienem total lockdown. Total lockdown. Malta dak iż-żmien, il-Prim Ministru kien qal, il-Prim Ministru Malti kien qal, għaw Malta. Qed ngħixu ġenna. In-nies ħaduha li qed ngħixu ġenna x'kollox perfett, qed ingawdu parti, speċjalment intom iż-żgħażagħ. No, mhux hekk li tgħid, u vera ġenna x'kif wasalna ċipru, qed tilha mamma mija tal-waħxa. L-unika darba naħseb li sifirna u kellna ġen biex niġu lura. Mistax il-ġurnata magħlu inġo flett, kellna biex noħorġu biex nixtru, nġor flett, biex nixtru biex insajru. 500 meters, jidu nsibu supermarket 500 meters, u tibat SMS li hi reċarsija.
il-ħwienet kollha bir-restorans kollox magħruqin tal-pulis. Fis-seba' jaraq kulħadd kollox. Jiġifieri it-takeaways kull ma tisma' l-bolt għaddejjin muturi. Sat-tmien jambad lam ċappa wkoll spiċċa. U tittejx hemm 15 ġurnata. Kenna biss dar-tejn immorru l-klinik, kenna permess apposta klinik. Biex ma sanna sehem Frankfurt, Greċja, Ċipru, Swoblaw, Swoblem, Swobbu minn ħalqekom minn imnierek. Ġifieri xi ħaġa tal-waħx. Però ridnija. Ġifieri issa xena minnija, ġejna lura, kenna problema biex ilħaqna ajruplan minn Frankfurt għalta Malta l-Air Malta. Ankonest kien ċempel kien kelme Creighton Bartolo, termot għalla tinkwitax, ibati ċinta inżommulek l-ajruplan. Ġifieri it was very nice of him, u ma nafux personali, naħlef ma nafux. Tajjeb ġifieri helped. Però ġilja sħiħa. Stress xorta kien ċirkostanza ta' li għandkom live. Għax dik idbet fuq il-Facebook, mill-Facebook ra. Ma ktibniex li ilu aħna mill-Facebook ra. U imbagħad biex taxxaqa ġejna after a week suppost mandra biex nisimgħu l-qalb. U ma naqbadx. Xejn ma qabdiċ. Ma dawk il-fruskolla mormin. Mormin. Ġara daw kitbunna xin ednilom li ma ġara xejn, għallunna għarġaw jew, untu bilkom xejn. U tabib, ġifiri tabib. U sabu għek doner oħra. Għallu li għan iprovaw għek doner oħra biex forsi t-darba. U għanna settembrjows, għax jina għabel tlaqt għallu li għarġit fa l-sperma għonek, fi sperm bank taħħom, frizata. Għet għax ta' jessam, għax lesma għodne mbeħ l-spermi, jibla. Għodne mbeħ, għajew. U, pero bissa ħatek għamlu għom għet l-lesti għalina. Ġifiri, umma kienu jafu l-istress li jena ħala difil fatt it-tabib temmek stess, ċempilli, għalli jisma għalli toqgħodx taqta' qalbek minħabba li mar nexxiet xu hekk, għalli next time li tiġu. Jagħmlu follow-up jiġifieri. Yes, yes, yes. Flimkien mat-tabib jiġifieri tiegħi hawn Malta ma' Dr. Galku Tajjar, fl-emails hija dejjem hemmhekk, attached, u l-follow-up huwa kbir. Imma apprezzajt li ċempilli t-tabib t'hemmhekk stess u fehmni, għalli jismani, għalli toqgħodx taqta' qalbek, għalli issa nsibu donor hekk donor oħra. Ħanamlu ilek free of charge, ġifu mux ħanerġaw nħalsu. Għalli pero rrit nishtiq ħagġa wahda. Għalli issi firx wara 3 l-ura li Malta. Għalli sejja għas-sajf suppost nkunu miftuħin u għamel għawek mill-inqas 12 il-ġurnata wara li jitfaw l-embrio ġofija. Iġvi dak kien il-parir tiegħu, għalli għax hija fatt, għandek l-età, għandek l-istress tal-ajruplani. Anzi issa tengod beda Cyprus Airways li huwa dirett għal-menu, m'hemmx dak il-connections mill-ġulaj. So għalli ma tibqa' hawnhekk. Alright, jiġifieri le jgħinu li dija ħaġa li nista' ngħid kienet l-esperjenza għalkemm mar nexxietx, imma l-esperjenza li kelli ċipru frimkien ma' Dr. Karku Tajjar ċelebri. Mhux l-istess ħaġa nista' ngħid fl-esperjenza li kellna fil-passat. Għax jiena kelli 3 miscarriages, jiġifieri fi żmien sena u nofs, sib tabiba fej pratikament f'wiċċ ġwan, għalli s-soqalli tipo eżattaj li tengod li ma tistax issib il-baby għax kieku kont irrabbih waħdi. Aw Malta. Aw Malta. Biex jinixi, għax jinixi ħomut. Għal dik ir-raġuni. Sibt oħra, issa di taħdem l-isptar. Fej, għalt li jisma, għalt li anka jien nixtieq li jkolli Porsche u Ferrari, għalt li ma naffordjajiex. Għalt li ma mela lura għal xejn nibqa' noħlom, għalt li mur id-dar inta fuq is-sufan u qafoħlhom. Oh, mhumiex ways. Għas għandek toħlom li tajdom. Apart, bada t-tila għajni biex niprofaw namlu għaddo. Xta għamel għak doner, s-sint għandek 43, għalli 43. Dak iż-żmien, għalli li għandek 43. Kemm għandkom żmien, Janis u Tony, għalli li 67? Jena 44. Għalli li għax komplikazzjonijiet tal-pregnancy, high blood pressure, zokkor, jista joħroġ lok kanser, jista joħroġ.
Uġabitni s-immaġina, għadni kem għaddejt minn l-tlift il-baby, kien it-tlet u jihedda. Tlattim l-isptar, raxkament, u da' minn flokat t-provatejnek, psikologikament, kisritni iktar. U għahna waqt il-tiret miskarriġ, nidħol l-isptar, 18th March? 17th March? L-għada? Bdiet il-lockdown tal-Covid. U għahna maqbud l-isptar. Malta, eh? U ġifiri, għastajt noħroġ. Għax u maqlu, jekk inti toħroġ, mur id-darim għarġi bil-ħwejjeġ, ma taġġax titħol. Għak jgħin nibqem, norqot jgħin fuq siġġu, t-lettijim. Ba' de, oħra li xaħġa, jina naħseb ma sal-izmir, ħagġa ma nġudikawx. Mux ma s-sedda kimisna għat ma nġudikaw. Għax għaw minn jgħin l-kuwen 67 sena sa' trabbi. Għax fija ħazin li, xaw li, għax fija ħazin. Għas suppost immut jgħin. Jgħak inti tħosso komdu li kollok it-tfal. Għax fija 67 suppost immut jgħin. Għalla ħares n-għoddu n-immaġina. Għax għallure. Għax għadda t-istat. Kif tal l-erbenja jħammutu. Għax umbat mux ek, umbat naraw xi VIP, artist. Neferħu. Salindi, on għanda baby. Għax dak l-artist il-lallu kallu 70 sena l-marati għaw għanda 40, kallon baby, emmek najdu l Malta le. Plas oħra politika, wasal iżmien, l-partiti kolla, mux it-tnejn, ma jnejdu l-ikbar t-tnejn. U jiqfu, jippikaw ma xurxin fuq daħmerijiet. Il-laburisti immaħna bdejna l-IVF vera, u ma bdewa. L-oħrajn imma mux il-flus kolla għetħarsu, għatmu fl-imkien. Mela, jekk intadott antik 10,000, għalla bl-IVF antik xejn. Dikka għonġeja. Mux l-istess ħaġa. Għax il-bicċa xoll li għeda u koll. Zgur li m'għandix titħol politika f'dan l-aspett u intom tbatu fil-nofs. Fil-fatt m'ilux hekk tibt fuq Facebook jiena meta nqalat il-bicċa xoll għax b'xejn u mhux b'xejn u da għattilhom please jien li għaddejt minna u naf ruxma ta' ġenituri oħra, koppji oħra. Li għaddejjen minn din il-bicċa xogħol ta' l-IVF, infertility, miscarriages, i psikologikament, it's tiring. Iġbuni ġballun politiku. Eja, isimaw xanna najdu aħna u flimkien, eja nipruvaw nsibu kompromess. Ġona du kem semma l-fatt tal-li jek ta' dottati hu maximum ta' 10,000. Tiswizja ta' dottati. Pero fil-verita, xinti ġibix la' l-IVF, memx da' tip ta' jnuna. U intom, għasfitxu għajnuna fil-sens ta' isek ħat reward kważi kwa' inti kol matrit li kollok it-tfal. Eżat, eżat. Bicċa jadin, bicċa, noħġa xismek jent. Glen jena, ma kullħat Ragnar jena. Ragnar, nara Ragnar, da Ragnar jismu jena. Sibta xie Jugoslavia u Tork. Bicċin. Għax Ragnar, Tork minna li. Viking, Viking. Ej, was good right to Ragnar. Game, dak xismu għaw. Viking jismu. Vikings. Ragnar tal-ġen, ma dakkin għaġinġer, eh? Ej, ej, ej. Bilkoll, għadidin għaxjer. Ma fallejtumx, waqt il-Covid kollu rajtu. Seasons kolla. Il-fatt kont sa ngħidlek eżatt, sejt naqbad xi ħaġa oħra jien. L-ispeċi intom il-flus. Le, jina jien għandi tlieta tfal. Si mhux qatt ma kelli għandi tlieta miżewġ, nannu ta' tminja, bniet kollha tagħhom li l-mulej. Jafluħu pin-nisa u nisa tagħni. Il-ġenis għandha tnejn oħra. Waħda minnhom taf inti. Ġifex kienet modella bħalek. Għada modella ma dik fl-Instagram. Ġifiri, ma aħna mhux għax ma kien għax hawn min jgħidlek qali xalar ikollok it-tfal, għax hekk nixtiequ, x'fija ħażin. Ħa noħodha minn għandek jien, ħa noħodhom lilek, qed nitlob xi ħaġa m'għandx ħadd. Tifhem? Jgħidulek hemm min jgħidlek kitbulna ta' adottaw. Żomm nara, jien marriċ biex ikolli tarbija bħal mit għandi pet. U iwa qatt ma kien l-itfal la iju qas jien. Hekk irrabbu tarbija, le hekk ma jkunx fair. Rabbu tarbija l-esta. Għax aħna mhux għax irridu tarbija, għax għandna għandna ħamsa bejn. Nixtieq bejn biex tiqgħu. Iwelduh. Iwelduha, whatever. Ifimni, però għanuża l-ġismu.
iktar mill-li bħala pet forsi biex inkun naqre. Biex għax daw ma ġenituri li jamlu xorti ħafna. Marriċi fissarek, marriċi fissarek. Iġifiri aħni ma marriduċ tal biex ikonna xaħġa bħal minn tal-ġippet. Għan jidu irridu tarbija. Tishtiq li twaldu ġen. Black donor fil-fat. Għaskun taħħal bajda. Eżatt. Imma id-dem jidħol ġifiri xorta jkollha parti mid-DNA tagħha. Tixtiequ li issa bħala koppja li qegħdin flimkien. La nistgħu. Tixtiequ li jkollkom it-tfal tagħkom. Però l-adoption ħad tkun qed hemmhekk qed aside, però intom tixtiequ li jkun tagħkom, li jkun tagħkom. Aħna issa rabbi neputi dik it-tifisser, stajt irrabbi ngħid it-tifla sma' ħalil it-tifla dejjem hawn jew it-tifel. Tifem stajn għandi għu naputi tmien għandi u koll lażar. Ekku. Ġifiri. Ekku. Dela, eżatt. L-ħaġa tal-adoption li għandek il-flus, għajnu noħra li hija vera ftit fuq l-IVF u jmissa tkun iktar, ituk 60 hours leave meta tkun qed tagħmel għaw Malta. Meta tkun qed tagħmel l-IVF, issa fil-verità 60 hours huma ftit. Meta wieħed ikkonsidra l-ammont ta' appuntamenti li kollok l-isptar. Għandek biss il-ġurnata tal-operazzjoni meta tieħdulek il-bajt, għandek il-ġurnata l-oħra ta' meta ħamlulek it-transfer ta' l-embryo jew l-embryos u suppost wara transfer tagħmel mill-inqas 48 hours mistrieħa. Mela inti diġà ħajkollok tiekol mill-lif tiegħek u tittoqgħod tikxef tipo mal-bost tiegħek isma' ħajkolli bżonn dawn l-ammont għax qed nagħmel hekk hekk u hekk u mhux kulħadd iħossu komdu li jitkellem. Għalkemm sa ċertu punt, il-bosses għandhom xi ħaġa bħal di għandhom juru ċertu. Mhux kulħadd jifhimha sfortunatament għax dija xi ħaġa li vera tixtiequ. Issa irrelevanti. Isma, jiena nixtieq. L-għandhom għalfejn jistaqsu l-ewwel nies x'inhi l-affari li intom tixtiequ, però m'għandkomx imbagħad tispiċċaw toqgħodu taħbu illi isma' jiena nixtieq ikolli tfal għaddej minn dan il-proċess fl-istess ħin, jiena nixtieq isma' għandi bżonn daw iċ-ċertu ġranet, ifimni, għax forsi inti m'intix għaddej minnha, però jiena għaddejja minnha, ifimni li jiena għandi bżonn daw iċ-ċertu ġranet illi huma għalina bħala ġenituri fl-aħħar mill-aħħar li nixtieq nsiru ġenituri. Jiġifieri jiena li nara li pereżempju il-fatt li inti tixtieq issir ġenitur għax tista'. Kieku naġa' ngħid li kieku ma kienx ġenis u jienqanna tfal, anka fostering naħseb biex ikollna, għax issa nixtieq li jkollna xi ħaġa tarbija tagħna li nħobbu. Aħna darba minnhom għandna waħda tifla. Taqsi kieku tagħkom fl-aħħar mill-aħħar ġifieri. Fimni dana. Anka għasfur għandi l-pappagalli. Għal ħeġi ġilom xaħġa. Mux ek. Għax issa rabbejni jom aħna, għemmix minn taħna, imma imħabbija kbira. Jiena li ninkwieta ħafna n-nisa, ipprova ġenis tagħmel din intervista fuq l-ilwien, fuq il-paġna taħna, ma' diversi li għandha mijiet jikbura, u sew minn barra minn Malta, sew minn Malta, over 40s, ħadd ma jrid jidher wiċċu. Ejt l-istorja tiegħi imma wiċċi u leħni daw ħadd ma jtjuri, għata u dik il-biża' tabu. Anke min jadotta, jien naf nies bit-tfal adottati, ħbib tiegħi u familjari tiegħi, tajjeb, li sallum jekk imorru ma jgħidx li huwa adottat jew li hija adottata. Għatem dik il-tabu. Għalix ħasra. Liwa ħasra. Il-ġudizzju tal-Maltin naħseb. Ħanajlek għalix, Glenn, hija faċli. Jiena meta intervistani, x'ismu ta' Glenn Falzon, Glenn Falzon ta' TVM. Oħriġniha, u mbagħad ovvjament ħarġet fuq il-paġna ta' TVM. Kelli nieqaf naqra l-kummenti li kien hemm. Jiena kummenti man qatt ma nara, onestament. Tagħmel l-isbaħ. Jiena ma narax, ġifieri. Taf minn għal Miri, nsemmilek int proset tagħmilha waħda. Jiena għal Miri. Għal Miri Joseph Muscat, l-ex-Prim Ministru, niftakar meta mort minn Mannet tal-Marwan, u l-kummenti li kien hemm kienu tal-bisaw ta' Twerwin. Kellimtu, mort l-uffiċċju tiegħu, għalli ġon, għamil bħali, taqromx. U daqshekk ngħidu. Sfortunatam, il-medja. Mod ġenerali għatajba u l-kunċett tagħha huwa tajjeb, però għażat ħażin.
Fis-sens illi isma' jien għandi ċertu idejat, però min m'għaddiex minn daw l-esperjenzi ma jistax jikkummenta fuq xi ħaġa li għaddejn intom minnha. Issa rilevanti x'inhi issa qed nitkellmu fuq IVF, qed nitkellmu fuq miljun ħaġa oħra. La m'għandekx in-knowledge jew m'intix tabib jew u ma tifhimx u anke t-tobba rridu jkunu jifmu fuq l-IVF ukoll għax da mhux kull tabib jifhem fuq l-IVF l-aħħar mill-aħħar. Jekk inti m'għandekx knowledge jew m'għandekx m'għaddejx minn din l-esperjenza, huna qa paċenzja. Issa jew araħħa u tgħallem minn xi xaddejjin dawn in-nies. Jew inkella tikkummentax jekk ma tafx. Kul rispett, isma' għandek opinjoni 100%. Kulħadd għandu dak. Però twejn għax dawn bil-klim li jgħidu huwa li weġġa' wkoll, jiġifieri għandna nsibu dak in-naqa bilanċ u anke minn qed jarana. Isma' jekk ma tolqoċ lilek, għan nibdew minn hemm, jekk ma tolqoċ lilek, kompli qellib, kompli skrolja, kompli niżel jew itfi jew fitter xi ħaġa oħra. Imma daw huma nies li bil-kummenti jekk ħallejt kumment negattiv, qed jimpattaq mela daw għaddew minn din l-esperjenza kollha. U erġajt qed tipprova inti terriqhom qed kompli tkissirhom. Daw kif semmejna l-adoption. Tixtieq li jkollok alright kieku m'hemmx wej oħra ħadd mura l-adoption, però intom tixtiequ li jkollkom it-tfal tagħkom fl-aħħar mill-aħħar. Ma jistax tissuġġerilu l deda bil-forsi rid jadotta jekk intom tixtiequ li jkollkom it-tfal. Mela dik hija l-wej. Fil-fatt kelli private messages fej waħda partikolari niftakar qalt li imma ma jmissekx tistħi qalt li t-trig ta' dileta ikollok tarbija. Ta' nistħi biex. Nistħi għandi għalfejn nistħi kieku kont pregnant u mortu qtilta. Għamilt l-abort. Hemm nistħi. Jien għalfejn għandi nistħi għax irrid inġib il-ħajja fid-dinja. Għalt li nkella mur, għalt li għamela t-takarita, dotta, t-tela, sorry, t-tela ma t-istax taqbat u t-ġudika li li, għax inti l-għalili u laqas il-ġon ma taf, indi ma tafx għalfej jena rrit-tarbija, jina. U biex ta' dotta ġifiri ta' me karita jien? Dottax, irrit-tarbija. Għax vera t-tarbija. Jina meta kelli t-tifla ti għaj. Eżatt, ġifiri di għax għaddottata mleċaħġa. Għax għaddottajta, jina mitt l-kħeċir. No way. Awa xi ħaġa ġveru jixtiequ. U daw kif semmejna l-ewwel. Isiru ġenitur daqs kieku tagħhom letteralment. Tagħhom ikunu tagħhom. Jien meta kelli tifla kellha sentej, kont qisni niffosterja tifel ieħor tal-istess età tagħha. Ma qasbis ngħidha li qisni għamel tat-takarità, kienet xi ħaġa li jiena kont imur. Kant imur il-crash minn dok kelli 16-il sena ġifieri ta' taslima u weekends hemm ngħinu mu hekk u snin mbagħad qatt ħanġib tifel u fil-weekends ikun magħna. Ġifieri di hija t-tabu ta' Malta għandek l-IVF, l-infertility, n-nies jistħu jgħidu li kellhom miscarriage. U l-iktar minħabba ħadd ma jifhem it-trauma li tgħaddi miscarriage. Ikollok kummenti fejn? Qed issemmijek, sorry, Jenis waqqaftek, qed issemmijek u jien għandi xi ħaġa. Issa jew għax jiena, però anke daw tal-baby showers u ħafna jisna daqs li kieku it-tfal kważi kważi ġew, għamenjhom li ġew. Jiena ma naqbel assolutament xejn. Għax dan, jekk għall-aħħar isqatt di l-baby tmut jew ġara xi ħaġa. Mela inti kważi kważi ġiġa studenti n-nies, kważi kważi ġiġa kellek il-baby, ħanejtek. Ovvjament jagħmlu li jridu n-nies, però f'opinjoni tiegħi, li jisma' għodu attenti x'tagħmlu fis-sens ta' issa jekk għall-aħħar isqatt korri. Jekk għall-aħħar isqatt jinqala xi ħaġa. Mhux jekk trid li n-nies ma jgħidux fuq hekk issa kważi kważi ħajjgħidu iktar ħanejduwek. Emma timlix rasek għax daw huma sa l-aħħar ġurnata sa meta wellit anke wara. Mishek. Ma tafx se jiġri. Jiġifieri jiena naraħħa naqra u din narawha fuq is-social media u narawha ħafna jiġifieri li n-nies jagħmlu baby shower u jien ma naqbel xejn maħha, onestament ma naqbel xejn. Ma ħaġa li qatmetta fil-pubbliku qed tal il-ġenis u qed tal-it-tifla tiegħi. Qabel kelli t-tifla jiena mumma kelli tarbija oħra. U din 9 xhur normali, kollox perfett, il-baby kien kbir, u qabeż bit-tmin tiem. Morna għandi il-gajni għalli nisma'
Iwelduħ, għada fil-ħodu, kien il-ħamis. U ommu għalet, le, nishtiqu jitwilet waħdu, mux tibdini, please, nħallu jumejn oħra. Il-ġimgħa mal-lejl għalt li kella likwidu aħdar. Nieħdu s-sib fil-ħodu fis-sitta s-sebata fil-ħodu, l-isptar kien Saint Luke's dak iż-żmien, dat-tarbija twilet mejjet. Mal-lejl tgħallaq fil-kurdul. Sa kieku kellna baby shower, ċfida ma kellu l-ebda mart, tgħallaq fil-kurdul. Twilet hekk bdejt nibki ngħajjatlu, ibki, ibki, x'ibki. Twilet mejjet, stilbert. U miet ftit sijat qabel. Madu. U bla ebda mart, tgħallaq. Eżatt, ġifiri, mill-bidu u fil-fatt kellha dolorata fil-fatt f'tabu tabja żgħir. U onestament, kważi kważi nħoss niblak li meta nisma' dawn l-affarijiet għax min jaf min xiex għaddejtu. Jiena qatt m'għaddej. Bil-fors, bil-fors, bil-fors. Di ħajjet ngħidu fis-sens. Tkun ilek disa' xhur. U ilek disa' xhur tistenna. Qed nisimgħu dejjem. Dik l-affarijiet eżatt. Ġurnata qabel ewwel duħ qed jagħti jibsaqaħ. Fil-fatt minnux nitkellem fuqha wkoll online. Għanna bżon fuq mill-bidu, minn meta tfal nsejta li meta jibdew l-om il-PSD l-iskola fuq kif jiġu tfal daw l-affarijiet. Naqbdu ngħidu l-om kif qed jagħmlu għassa. Mela jekk tagħmel hekk u hekk inti ħad toħroġ pregnant u daqshekk. Jien naħseb waża l-żmien li nibdew naffaċċjaw ir-realtà tal-ħajja aktar. Li minn ta' eta żgħira minn meta bdejna ngħidulhom nagħlmuhom daw l-affarijiet l-iskola, ngħidulhom vera faċli li tinqabad pregnant, però hemm min qed tibagħti biex inqabad pregnant. Jista' jinqala hekk u hekk, għaliex għax huwa hekk tidħol anke forsi daqsxejn fuq l-abord. Inti forsi jkollok tfajla ta' 15-16-il sena. Għallek u hija mhux qalunna hekk u hekk ninqabad pregnant, mhux ħan inqabad. Tinqabad pregnant. U ma tafx. Jisuk kważi kważi xejn mhux hej. Xejn mhux hej, eżatt. L-età qed normal. Xejn mhux hej. U għamlet abort. Din ma tkunx taf li b'dak ir-riskju li għamlet ħajkollha hemm ċans li jkollha konsegwenzi kbar la tikber u xim tkun vera trid familja. Mela allura minn teens għallimhom għati sew il-contraceptives. Jekkux il-kondoms, jekkux il-pill, whatever, imma għallimhom. U rihom il-realtà tal-ħajja jekk hemm bżonn jispera li dit-tabu ma tibqax u jkun hemm iktar nisa jew koppji li għaddew minn ċertu esperjenzi li jkunu jistgħu jagħmlu video u bħalma jruhom videos oħra, jruhom daw il-videos, jruhom minn xi xtaddi mara meta tkun għaddejha minn miscarriage, minn xi xtaddi mara meta tkun IVF jekk hemm bżonn torjom l-ammont ta' injections ta' kuljum fl-istess ħin li tittieħu biex huma jibdew jidraw li l-ħajja mhux easy mela rajt jekk jinqbad pregnant u aħna għax qabli jekk ikun jafu li hemm mara oħra li vera tixtieq baby ħalset dak il-flus kollha biex għamlet l-IVF. Ma nqabdietx. Pruvat, sifret, għamlet minn kollox u ma tistax tinqabad. Mbagħad issir taf li inti nqabadtek u għamilt l-abort, il-konsegwenzi apparti l-fatt tal-abort kemm hu kraħ, il-konsegwenzi ta' dik il-mara li għaddet minn miscarriage u tisma li trid li l-abort jiġi legali u li dik it-tifla tfajla 15 u 20 whatever, qabdet hekk għax ridet tkompli bħajjita tagħmel l-abort, dik il-mara l-iktar mara li ħadd tħoss. Għalfej ma triċ l-abort. Issa, konna... Għasab li jiddisk in-nies jekk jaraw dawn il-videos forsi ma jkollhom x'kuraġġ li forsi jippruvaw għat-tfal jekk jaraw per eżempju li di jaff ma tinqabax tqila, per eżempju hemm drabi li jew trid tagħmel IVF. Jista' jkun forsi jiddiskuraġġihom milli jippruvaw ikollhom it-tfal imbagħad?
taħseb li jaf ikun effett jekk jaraw daw il-videos. Għax jisna u Malta dejjem it-tendenza li dejjem ngħidu isma' pjanar li kollok it-tfal u ħabba l-pensjoni għax jużaw l-iskuża ħabba l-pensjoni. Forsi daw jiddiskuraġġihom forsi, illum qed naraw, forsi ikollok baby wieħed and that's it. Forsi dejjem jaf ikollha affett li għat-tfal ma jkunu jridu llum il-ġurnata. Naħseb ikun hawn iktar awareness, ħadd tagħti ċans. Iktar nisa min ta' edha zaħira li fil-faċ ta' nasala li għadi min ta' edha zaħira jibdew jahzbu b-mod differenti jahzbu naqbel mi għakta jena ġifiri dal jattajt inti naħseb veru għandhom jinkluduħ fil-skola u għax ħattati perċezzjoni differenti li għadek kam samajta mux laffarir ċejn muxejn għattifem ġifiri kelli punt konġeja li nsejtu. Għafna medrabi n-nies anka speċi anka daw it-tfal ta' 16 sena ma jafux għax iġdeħlin. Mbagħad jispiċċaw in-nanni kważi kważi ma rridx niġġeneralizza x'hawn minnu ġenituri li ovvjament jagħti kollox għallu liedu għadu żgħir jiġifieri u sipplajnuna m'ant il-ġenituri minn le. Nixtieq hekk tara l-kbira rajtu, ma nafx tara l-Amazon il-Prime Prime Video ħareġ wieħed l-istorja ta' Pink. Pink il-kantante. Żewġ titfal magħha wieħed ta' 2 years l-oħra ta' 5, ħaditom il-kunċerti kollha magħha. Biex tibqa' tgħix ma' u la r-raġel li għandha li kien evil nivel hawn dan bil-muturi indemonjat. Dejjem magħhom. Imma ħalli għadik. Jiena ngħid oħra, it-tfal ta' 15, 14, int kellek 14, 15. Tajjeb. U tidher li għadek gustus u kont seb iżjatwiża x'kont mudell. Dik l-età ma taħsibx, ma taħsibx fil-futur. Dik l-età il-bniet jekk hemm tfajla infanzjatek li ħatejdi l-inti ma tmux titlaqa, għax ila għalik żmien. Tajja, issa aħna l-ġiel, il-ġuventur, għandna manija il-maċoiżm tagħna hekk maċo. Allura ngħidu, ja veta ħajtkellem ċar. Jiena ma nużax kondoms, għax jiena kapaċi, għandi rivers tajjeb, għandi u ħafna qżies. It-tfajla biex int ma tmux titlaqax inkella jitlaqni jsib oħra għax isib kemm irid. Taċċetta kollox, ikollha tarbija, tiġi pregnant. Int normalment tkun għadkom żgħar ma jkunx hemm relazzjoni iddabbar rasek. Issiwa ħeda, għandha l-problemi, għandha l-biża, għandha l-biża tal-om ta' omhom, tal-familja l-om, Madonna t-tifla ħajkollha għalija li l-lum kulħadd jiftaħar fil-Facebook ta' sansil nanna jieħdu pjaċir. Imma xorta oħra. Għansemmi xi ħaġa oħra importanti, l-freezing tal-eggs. Għaw Malta ma nafx tista' xi sens qas idilek. Dik fil-fatt konġejja li sorry. Għax il-biċċi jadin. Mela, jiena mara ta' 25 sena. Però qed nistudja l-avukat, għandi karriera kbira quddiem jew politika. Tajjeb qed wasal tal-Parlament. Għandi karriera ma nista' nirrid ikolli tfal, ma mhux isar issa, għadu kmieni. Allura għaliex jinkif għandi l-bajt tajjeb għax għandi 24-25 ma mhux nifriża l-bajt ħalli meta jkolli 40 nista' nużhom jkunu tiegħi stess. Dik importanti immens. Eżatt wassalni għalih. Jiġifieri bħalissa jekk jiena rrid nagħmilha ma nistax nagħmilha. Minn xorajt 100% tista' jidilli tista' tmur tagħmilha tifriża barra. Alright. Għadin għandek. Problema la ħalli tiżar għall-bajt. Jaf jien qala għalil quddiem fil-fatt. Eżatt. Stenjes irrid it-tarbija. U di hija xi ħaġa oħra li hija. Good point. Hija awareness li nixtieq actually ngħajjem. Speċjalment il-mara x'ir-raġel qed teksa. Eżatt. Fej meta inti għandek n-nisa jistudjaw deħlin f'karriera u hekk barra minn Malta jsiru actually lectures fuq dawn l-affarijiet fejn jgħidulhom isma' it's all right li inti tkompli bil-karriera jew hekk, fil-fatt qed naraw decreasing sew ta' twelit madwar id-dinja kollha bażikament propju għax in-nisa u ma jagħmlu xejn ħażin, iridu jkomplu bil-karriera. Ma mbagħad jaslu l-età ta' 35-40 u jgħidu issa żmien li nixtieq li jkolli baby. Qed tiġihom diffiċli għax fil-verità dik l-età il-bajt tal-mara jibda jonqos u ma tistax b'mod naturali. U il-Prim Ministru ta' New Zealand
kważi kważi bidlet ukoll dil-perċezzjoni ma nafx jekk issegwu ta' New Zealand li anka di kienet mur bil-baby fil-parlament iġifieri qiegħda tibdel ħafna mill-mentalità iż-żmien tal-maternity leave qiegħda żżidu iġifieri qiegħda tibdel naħseb li kieku kellna bħala policy għaw Malta inħarsu lejn New Zealand bħalissa li għall-iktar prim ministru popolari fid-dinja. Edha tibdel ħafna minn dawn l-affarijiet li kważi kważi għaw Malta għadhom tabu. U hemmhekk anke breastfeeding rajna fil-Parlament, jiġifieri. Jiena semmilek Maltija ta', jiena mill-ċena waqt il-Presidenza Brussels il-Parlament. Mirjam Dalli ħadit tal-baby ta'. Toħodha magħha kienet. Jiġifieri l-Parlament Ewropew. Jiġifieri dawk li x'ismu? M'għandekx għalfejn. Aw Malta taf x'għandna Glenn, aw Malta. Rridu nagħtu palissa kif tafaw għa kbira fuq l-abort. Rridu natu drittijiet kolla l-mara. Rridu natu għa dritta l-abort. Pero, fil-verita, huma n-nisa stess li jett jattakaw, jett jidġudikaw l-nisa oħra. Jiena personalment ma naqbilx ma l-abort. Ovvjament, għaddejt minn tlet miscarriages u kif nismaġat li jiffirma biex jagħmel l-abort. Ma naqbilx miegħu. Qed jgħidu nagħmlu l-decriminalization ġifieri persuna ma ħaqqix li tmur il-ħabs. Sa ċertu punt naqbel. Imma jekk ħanibqgħu sejrin hekk, jekk ngħidu mela isma' ħanagħmlu jekk tagħmel din ma tmurx il-ħabs, jekk imbagħad ħa niġu. Mela jekk sraqt ċikkulata jew sraqt whatever, m'għandekx għalfejn tmur il-ħabs, imma ħa jiġi letteralment xejn mhu xejn. Mela inti ir-regoli tal-abort li bħalissa qiegħda li inti tmur il-ħabs fil-verità qatt ma smajna li xi ħadd mar il-ħabs. Għax għamil l-abort. U jisiru zgur. U jisiru zgur. Jisiru. Jek muxa, ma nafxa u Malta, jek forsi għaw xaħġa. Anka u Malta, anka u Malta. Bil-mohbi, ma jisiru. Anka u Malta, jien kienu jisiru Malta. Jisiru. Jisiru. Kważi kważi jek trit, mort barra, ħalli ma nsem, għax ma nafx Malta. Ma nafx Malta, maħabba l-Facebook. Aha, eżat. Illum il-tobbi ktar jibżaw, xerru miex fuqom. Pero. Ma bil-mohbi xaħġa. Ġifiri, jisiru. Diġa għanna il-morning after pill, ġifiri, u ma jgħodux iġibu l-skużi li għax inti l-abort tridu għax hekk ir-rape jekk xi ħadd. Kemm isiru rapes. Għandek il-fatt. Pregnant ta' rapes, jekk stess ir-rape jekk xi ħadd il-tumur għand it-tabib, anke sempliċement għand it-tabib tiegħek, m'għandekx għalfejn inti qatt tmur toqgħod pulizija u dal-affarijiet, it-tabib stess ma l-ewwel ħajtik il-morning after pill. Jista' jkun forsi, ħankun l-avukat tax-xitan, jista' jkun forsi li mit-trauma, forsi għax għadha kif ġiet irrejpjata da friska ngħidlek minn da sfortunatament, forsi kemm biex tibża tgħid l-omma, kemm biex forsi anke tibża tapproċja tabib għax tgħidlek jiena għandi 16-il sena ġejt se naqbad nagħmel. Fimni, ma d-dejċ minna, ġifiri nistan immaġina l-rape, kera? L-abort min zmani ta? Uzgur, uzgur. Ta' 14-15, xie kent afford it ta? No way. Bil-forsi t-mil-ġenituri. Bil-fors. Għalhekk għatlek li hija mill-iskola li rridu nibdewa, bħalma d-najdu li tgħin bil-contraceptives u hekk, tal-limom ukoll b'daw l-affarijiet u l-rules li jekk inti rape jekk xi ħadd m'għandekx għalfejn tibża tmur u hemm lajnuna għandek il-morning after pill. Sfortunatament affarijiet li qed jiġru bil-morning after pill ukoll li jista' jkun ikollok tfajla li xahar wara xahar toqgħod tmur tixtri il-morning after pill li hemmhekk ħajkun hemm konsegwenzi korroħ fuqha żgur li tikber jekk tiġi biex ikollha tfal. Għalhekk nerġgħu ngħidu naqgħu lura għall-edukazzjoni. Inti mhux li tagħmel ir-regoli hekk hekk. Jew issa raħrasek biss fuq il-morning after pill. Eżatt, mela int irid ikun hemm l-education. Ma tistax taqbad persuna u tħallija inħallu daw iż-żaża għalhom it-triq u nippretendu li jafu għax ma jafux. Irridu nedukaw il-poplu. Iridu nagħmlu tfal, il-bniet speċjali tfajliet. Li nagħmlu b'edukazzjoni. Mhux bil-fors l-iskola, psikologi, anke l-ġenituri. Li mhux bil-fors il-kondom huwa kontraceptiv, il-kondom titqgħod attenti jkun kontraceptiv kontra l-mart sesswali. Mhux il-pregnancy biss għandek. Però llum hemm il-mirena li jista' jagħmilek l-isptar. Eżatt, b'xejn. Tajjeb b'xejn. Jiġifieri l-moħħ il-kojl.
Tamilem, u jekk inti jiġi ragnar jgħidlek għax jien king, jien maċo, għamel li trid, maċorta mhux se jkollok tarbija. Jiġifieri ejja, hemm fejtora, li m'għandix affejt tiffaċċa lil-ġuni jitfajla. U qed issemmi l-ewwel semmejt tal-età, intom nies maturi, fis-sens issa forsi għax sem qed insemmu tfal. Issa intom għandkom dik l-esperjenza kollha mela ġiġa ġenituri. Għandkom l-esperjenza tal-ħajja li għaddejtu minna, jiġifieri kważi kważi għandi inqas għal fejn niġġaġġjak ħanejtek illi tixtiequ li jkollkom it-tfal. Għax għandek dik l-esperjenza kollha għandek it-tfal ġiġa. Għalija forsi ma. U għandek iżjed ħin magħhom ukoll. Eżatti, eżatti, jiġifieri. Sorry, waqqafte. Le, tinkwetax. Ġifieri rridu nibdew mill-edukazzjoni. Biex inkomplu daqsxejn ukoll fuq l-IVF, għaw Malta għandna ħaġa oħra nieqsa li hija l-PGT testing. Issa l-PGT testing għal min ma jafx hija. Meta inti mela għandek il-bajda u l-isperm fil-laboratorju għadhom, jidilli ta' xi 3 days jagħmlulhom il-genetic testing biex jaraw jekk dik il-bajda hiex b'saħħitha biżejjed, mhux se jkollhom Down syndrome. U xi genetics oħra trisomy 18 u ħafna affarijiet oħra. Allura l-embryologist jgħid isma' dil-bajda hemm il-problemi fiha aħjar ma nittrasferuwix għax inkella one il-ġisem tal-mara jinduna li dik il-bajda mhix b'saħħitha u ħadd tispiċċa f'miscarriage mela ħadd tiegħel trauma. Issa dik il-ħaġa u Malta m'għandniex. U m'għandniex għax ħafna jgħidu li dak huwa abort. Nerġa' ngħidlek, jien ma naqbilx mal-abort u sa ċertu punt laqas meta minna l-IVF aħna iddeċidejt li ma nagħmilix il-PGT testing. Avolja kelli tliet miscarriages, però iddeċidejt li ma nagħmilix, però ma nasalx li niġġudika dak il-ġenitur. Il-ġenituri li jridu jagħmluha dil-PGT testing, ħa ngħidlek għaliex. Jekk għaddejt minn anka minn sempliċement miscarriage wieħed u affettwatek b'mod ikraħ u hija kera u tajt ma niflaħx li nerġa' għaddi minn miscarriage ieħor, mela ħa nagħmel PGT testing. Jekk jien nil dik il-mara u l-missier nista' nevitalhom li wara li nefqu dak il-fluss kollha fuq l-IVF li mela ferħu immaġina fraħt għandek positive pregnancy test u wara ġimgħatej da tliftu. Minħabba li kien hemm din il-chromosomal problem. Jekk b'dak il-PG testing jiena salvajt li dik il-bajda eliminajta u frankajtilha dik il-kedda li jiena fraħt imma mbagħad għaddejt mill-miscarriage. Xorta anke kollok bajda b'saħħitha hekk, xorta l-ħares qatt jista' jkollok miscarriage bħal meta qed ikollok pregnancy normali. Mela allura għalfejn li dik il-mara ħan ċaħħadha milli tipo hemm dawk it-testing li jsiru. Naqbel u ma naqbilx miegħu il-PG testing u it's a debate minħabba l-fatt li personalment alright il-ħajja bdiet fil-verità għax labdew l-affarijiet iċċaqalqu minn xejn il-bajda u l-isperma iltaqgħu. Però dak il-ħin m'għandekx qalb. M'hemmx heartbeat. M'hemmx heartbeat. Okej, hija barra. Il-heartbeat bdiet minn xejn dik l-embryo ta' 5 days blastosis ngħidula intafat fl-utru tal-mara. Daħlet fl-utru u bdiet tikber u wara ftit ġranet ħarġet u bdiet għaddejja l-qalb hemmhekk iva. Hemmhekk għandek il-qalb, għandek il-ħajja. U b'ebda mod jiena ma nemmen li għandu hemmhekk isir imbagħad abort. Hemmhekk vera għandek il-ħajja minn xejn il-qalb bdiet ħabbad. Għax jekk niġu f'dan, jekk ħanoqogħdu ngħidu mela l-ħajja bdiet eżatt u ma rridux il-PG testing għalhekk minn xejn kien hemm il-bajda u l-isperma ntaqgħu. Mela allura ngħidlek hawn biljuni ta' nisa li kellhom miscarriage. U ma jafux, għan nispiega ħilek sempliċement faċli niprofa. Malli il-mara, issa mhux IVF, qed ngħidu il-cycle naturali. Il-mara kellha l-bajda u l-isperma l-taqat. U ġiet fertilized. Il-mara da ma tafx hemmhekk.
għaddew il-ħames tiem, il-bajda mxiet niżlet frutru, il-marada ma tafx xinu jiġri ġewwa. Dik il-bajda setat ma ġiġ ipplantata flutru u wara seba' tiem il-mara ġi għal period normali. Ma tajri, ma baċċ. Imma fil-verità jista' jkun li hi ġiet fertilized imma ma qabdiċ flutru. Ok? Però l-mara ma tafx, ma tistax tgħid li kellha miscarriage, tista' tgħid li kellha miscarriage meta il-bajda il-fertilizzata daħlet flutru u bdiet il-ħajja li ħarġet u ħatibda l-qalb u kellha l-mist period. Hemmhekk il-mara ħadkun taf. Jiġifieri għalhekk sa ċertu punt naħseb għandna nikkonsidrawha hawn Malta il-PGT testing. Mbagħad hemm testijiet oħra li għandhom jibdew ħanajt jien again ma naqbilx magħhom. Però naf koppji li għaddew minn trauma enormi. Li huwa l-blood test l-NIPT testing, NIPT. Għam għal ta' jisir, alright, tajjeb. Tabib jajlek, tista' tam, jġik il-flus għax jġik xi 500 euro u jintbad barra. Isir fil-isptar Materdejn u Lele, tmur private clinic, jihdu lek id-dem u dak id-dem jintbad barra minn Malta. Għalkemm jgħidu li huwa 98% accurate, naf min kien żbaljat fih. Però mela dan l-NIPT testing qed jiġi offrut lill-ġenituri Maltin. U daqshekk. Wara dak l-NIPT testing m'hawnx għajnuna. Jekk inti dak id-dem ħarriġlek lit-tarbija li qed iġġorr għandha xi tip ta' chronic disease, Down syndrome, ħafna affarijiet oħra, genetic diseases koroħ, għaw Malta m'hawnx għajnuna fuqha. Mela għalija meg diġa l-IVF u natural pregnancies diġa għedin daqxejn infail għax inti immaġina ġi test isma pozitiv għal xi genetic disorder xa tagħmel m'għandek xajnuna u Malta mela l-fejt toffriħ. Jekk qed tagħti l-permess li dan it-test isir. Le, mhux qed insemmi l-gvern qed isir, imma tisir. Però l-gvern għandu jara jew l-isptar l-isptar Malta ma nsemmux il-kelma gvern, imma l-ewwel nibdew nitlob jaħsbu li qed nitkellem politika. L-isptar għandu jkollu għajnuna għal daw il-ġenituri li sfortunatament ġihom dal-NIPT test pożittiv u jafu li t-tarbija hemm ċans li jkollha disease kera. Biex imbagħad isir l-amniosis l-test mill-ilma minn ġozzaq jittieħed l-ilma tas-sekk u jgħidulek jekk dak it-test kienx tajjeb jew le. Hawn Malta dak ma jsirx, mela x'jiġri. Inti tkun ippanikjata u ħafna minnhom qed imorru l-Ingilterra. Jagħmlu dan it-test, jgħidilhom iwa dak it-test li għamilt ieħor. Qed juri li iva għandek il-problemi bil-baby, ħajkollha hekk, l-qalb mhux sew, u ħafna affarijiet. Inti dik il-koppja qiegħda weħedha l-Ingilterra, ma tafx se taqbad tagħmel. Forsi ħafna drabi anke qiegħda 22 weeks. U jidhir li l-abortions fortunatament hemmhekk qiegħed sa xi 23 weeks l-Ingilterra. Għandek ġimgħa ċans biex taħsibha. Ħankompli bil-pregnancy, ħan irriskja. Li ħanaddi minn ċertu affarijiet li il-baby ħadd titwieled u tagħmel ftit sija tħajja u mbagħad ħadd tmut jew ħa nagħmel l-abort. Jekk ikun daw l-affarijiet it-test jistgħu jsiru Malta jkun hawn is-support vera. Dik l-omm jekk għandha s-support sew qabel ma tasalx għal dik il-konklużjoni kera li kella tasala li għal-Ingilterra li tagħmel l-abort. Għax sabet ruħa weħedha, ma tafx se taqbad tagħmel, għandha ġimgħa ċans u da. U hemmhekk niġu għal. Ġimgħa ċans li tiffettwaha għalhom wara kollu. Għalhom wara kollu. Għax imbagħad jekk inti din it-tarbija twil wellitta, għax bażikament dak li jsir sfortunatament titwieled u tmut fidek.
Propjament tu għa pillola biex tmut, qabel u twellida normali. Però jista' jagħti l-każ li xorta jitwildu ħajjin u mbagħad imutu f'idejk. U tinduna li b'saħħitha. Jew mhux daqshekk gravi, eżatt. Li kieku qabel kienet hawn Malta, l-omm u l-missier u kellhom is-support kollu mill-isptar jgħinuhom jgħidulhom. Jgħidulhom illi jaf ikolla defect, fil-sens jennaf. Jennaf, hard defect, jow li forsi. Pero fil-verita jaf jirrizulta fil-neg, mux ver, aħna u koll għanna xikultant jitgerf xiekkux boj, jow girl, aħsepp u għara xaħġa. Eżatt, għana jidlek għalliex, melux rajt artiklu, għabbad nil-Bart. Il-baby fil-ġuf, għandu l-kapacitajiet bħala aħna l-bniedem li jirranġa ċertu kromosoms. Il-placenta li tkun qed fil-verità tagħti l-ħajja lit-tarbija m'għandix dik l-intelligenza ħana jduha kif inhi nistgħu nsejħulek li tikkoreġi dawk il-kromosoms mela ħafna drabi x'għed isibu li qed isir fl-NIPT testing jew fil-lemiosist. Li il-baby qabli jkun qed ikkoreġa awtomatikament dawk il-kromosoms. Imma t-testijiet li qed tittieħdu qed tittieħdu minn fuq il-placenta. Il-placenta ħatibqa' turi l-errors bħal meta għandek computer biex niftehmu, qed tibqa' toħroġ l-errors. U meta qrajtu dal-artiklu vera qabad nil-bart. Qabad nil-bart. U daw l-affarijiet. Għalhekk qed ngħidlek kieku forsi jkun hawn lajnuna fuq għamu xi ħadd jista' jfhemhom, pereżempju jgħidulek isma' x'għandek il-baby l-qalb ma tkun naf to the left, jgħidulek ikun nofs qalb pereżempju. Ħaj kollok tispiċċa sma' titila hawn iżel bil-baby pereżempju l-Ingilterra, operazzjonijiet, inti l-omma u l-missiera bli jippanikjaw jgħidulek madonna fi aħna nispiċċaw ħajjitna l-dana u jaqbdu lajkunu barra jgħidulek mela terminate għax il-baby mhux f'saħħtu. Inti kieku għandek lajnuna hija ta' Malta u għandek iġibulek il-tabib tal-qalb tal-babies. Jispjegalek jgħidlek isma' ara għandek hekk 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 u hekk. Qabli ma toħodix id-deċiżjoni li tagħmel l-abort. Jiena jisni għand jiena fl-opinjoni tiegħi, jiena anke pereżempju min jgħidlek isma' jaf ikollok it-tifel forsi disabled jew xi ħaġa, però di tista' tkun. F'pregnancy normali. Jiġifieri jekk inti m'intix lest illi jaf ikollok baby li jista' jkun disabled, issa jbatu ħafna xi rridu nkunu onesti dawn in-nisbe jbatu u tissagrifika ħajtek għal dal-persuna. Jiġifieri issa jekkux tifel jew daw jbatu ħafna ħafna ħafna. Però mbagħad ħafna min-nies jgħidu u iwa mbagħad hemm l-abort. Meta fil-verità isma' kun għaf illi jista' jkollok baby illi jista' joħroġ disabled. Apart mek, mhuwa xejn ħażin għax ikollok baby disabled, għax għaw daq li huma vera kreattivi, li huma inklusivi, li jistgħu. Jiġifieri, da, mhux xejn, mela di tal-abort fejn jitlu nies illi hija disabled, jiena xettiku immens, immens. Jiena ma naqbilx mal-abort, nkun ċar. Pero hemm ċirkostanzi li bħal kif semmejt inti li taf biċċert li daħaj jitwielet mejjet, hemmhekk ikolli ċertu ma ridx li l-om terġa' tgħaddi minn din it-trawma u l-istess il-missier jiġifieri, hemm ċertu daw, però xorta xettiku, però li minn għalina li għax ħajkolna baby li ħajitwielet handicap jew disabled, nuża l-kelma disabled. Din għafu li tista' tiġri. Jiġifieri jekk ma tridx illi kollok baby li jista' jkun disabled, mela I'm sorry, tippruvax. Jiena f'opinjoni tiegħi issa u min jaqbel miegħi u min ma jaqbilx, però daw huma affarijiet li jistgħu jiġru. Mela għalfejn jiena għax irrid kollox perfett, ma jistax ikollok kollox perfett. Jaf ikolli t-tifel jiena, jew naf inkun jiena u ma żmien nispiċċa ikolli accident u nispiċċa disabled. Allura għax nagħmel jiena? Nwarbek fil-ġemp. Għax hija kontradittorja fejn mingħalina jiena naħseb li għadda ma nafux. Għal xiex diħlin, irridu kollox liberali u għajja morru. Naħsbu fuq daw l-affarijiet, nifhem orajt li għaw min forsi hemm ċirkostanzi fejn. Imma
Is it the solution, l-abort, uwa soluzzjoni? Zgull li le, ħanajt ħaġa wahda malaj. Ftakarat, bus. Għalek minna d-dajm l-IVF li uwa kontra l-abort, saċertu punt, għaxet jajdu, ma laħna għanna sit minnis li għet jahzbu, għet jidġudikaw tipo li għanna għal-futur setane kux ħajkonna għal-baby u li għax, rridu jifirmaw nawna biex jinnamel l-IVF. Ma mbatt t-ġib l-abort. Ek, aqbatu għamel l-abort. Minar ma jkunem regoli jew ċertu kontrol. Plus, jekk inti tittabbini. Tiegħi mandu jkun hemm qatt. Plus, inti għaddejt minn taħt idej sit minn nies biex forsi jkollok baby, għax tixtieq li jkollok baby. U jaf da qabad mar u għamel abort mingħajr ħafna mistoqsijiet. Jien ma nafx kif isir l-abort jiġifieri. Għandna m'għandna ċipru ma kellim bżonn ta' sit minn nies. Eżatt. Ġifieri, u aħna nafu Malta. Għalmi ta' tiħu xie permess, kollok xie ħabib u jħet jaddiju l-ek għabel raħin, imman nsewek. Naf li saru kol fl-IVF sorta. Fimni, jimma naf li saru, pero naħseb li jistu viziju. Kollok possibli. Konsilek xaħġa jina da fuq dak eżatt li qettejt inti. Jina naf li minħabba l-età ta' ġenis, mhux tiegħi, ta' ġenis, għandi 50% chance jekk ġenis tinqabad pregnant, bil-bajda tagħha ikolli Down syndrome. Nabbija, mu jem ready for it. U tant jirredi li nkun fit-triq u nara Down syndrome, u di bis-serjetà qed ngħidlek, I smile at him or at her, I start loving him mi tiegħi. Ngħid kemm hemm għandhom sabiħ tagħhom ħelwin ta' qed nitgħallem inħobbhom. Ħafna. Ħalli jekk jiġri hekk. I accept him. Unoll li xorta, he is my king, she is my queen. Tifem? Emma titta, jekk jimmarriġ Down syndrome, I'm sorry, ma jkollix tfal minn 43 year old. Jista ma jkollix. Aw minn ta' żgħira ta' kellha. Iwa, imma l-maġġoranza hija over 40. Over 30. Iktar possibilità. 50%, jiġifieri ċans huwa. U kif qed ngħidu, Down syndrome. Ija, xi ħaġa li ġiet b'mod naturali wkoll fis-sens iġifieri daw. Daw l-għonis ikun il-baby ta' minnu issa rilevanti, jekk hux intom jew irrelevanti. U min għandu daw it-tfal, huma veru hemm forsi minnu daqsxejn iktar gravi bħala x'ismu, però daw huma kapaċissimi jistgħu jagħmlu hemm ftit minnhom li forsi mhumiex daqs. Però anka il-mod li jgħidulek, anka l-ġeni li jiena tal-limt minn dan. Vera. Titgħallem affarijiet, għalfejn għandna niġġudikaw? Ma nistax nifhem. Kif għandna niġġudikaw? Jien min jien biex niġġudika il xi ħadd li jixtieq ikollu tfal. Issa nserta ġiegħek, jaf qed tiġġudika ja ħasra. Huwa dapitata jaf ikun il-baby tiegħek dan. Tiġġudikawx għandkom. U bl-istess mod, però, li ma nil-ġudikaw. Kollu, eżatt. Tarbija tiegħek, ikollok oħtok, ikollok whoever. Ja fil-lum, eżatt. Illum għakawm, ommijiet, li spiċċaw minn marraġel għandha tfal, però l-lum tgħix ħajja relazzjoni ma' lesbjani, lesbjanika, u lesbika. Ġifiri, jisiru tal-affarijiet, għara tiġġudikax, ma tafsaj kollok inti. F'kollox. F'kollox, u razzizmu, eċċetra, daw, u ma fuq kollox. Għax minna lina li aħna liberali u nistgħu ngħidu li imma mhux fair illi qed nitfgħu dan il-piss kollu di. Sfortunatament, ħanuża l-kelma ignoranza li daw in-nies ħalluhom jgħixu ħajjithom jixtiequ jkollhom it-tfal, go for it. Jiena, anzi, jiena ma hawnhekk vera nixtieq illi ovvjament ikolkom it-tfal. U jekk jista' jkun mhux wieħed u iktar, jiġifieri. Ifimni, li kieku jinserta ma naħsibx tiħatarmi, ġun. Jiġifieri, daw trid tkun lesta lihom. Issa hawn min forsi jixtaq baby wieħed, però mhix perfett li kellek wieħed forsi kellhom tnejn. Għax nagħmel ieħor għax nabortjaħ jew xi. Jiġifieri rridu nkunu vera. Attenti għall-affarijiet li ngħidu. Irridu nkun vera liberi, imma liberi sa ċertu punt, għax naħseb xi kultant, anke l-medja, dil-ħaġa li isemmu l-abort u l-drogi u whatever minn ħalina li qed insiru kulu. Jien jagħmluhom, jiena dement li ma jaffettwawx tiri personali,
jamlu huma ġifieri, però rridu nkunu ċerti li dak li deħlin għalih di fuq il-mina wkoll kien hemm minqala ħesiel għax ir-riċerka ta' ma saritx u da. Aħseb u wara fuq ħajja ta' bniedem. Ġifieri rridu nkunu veru. Fil-fatt m'hux bil-VAR. Mela, bil-VAR il-futbol istess. Aħseb u wara. Ija, għal-nies forsi jaraw xi ċaq, imma fil-verità qed nitkellmu fuq ħajja ta' bniedem f'ġieħ il-madof. Fil-fatt m'hux ktibt fil-verità fuq status jiena. Attori, mela jiena ma naqbilx l-abort. Però m'inix ħan iġġudika laqqas lil dik l-om li għal xi raġuni waslet biex tagħmel l-abort. Kieku jkolli ċans li mmur nkellimha bil-qalb kollha. Basta nipprova nara li ma tasalx għall-abort. Nibqa' ngħid li ebda mara ma tmur għall-abort hekk għall-pjaċir. Ija, eżatt. Però tħallas il-flus. Però mbagħad jekk irridu l-affarijiet kif qed tgħid int liberali u mmexxu. Però mbagħad mela għal li għaddejna aħna u li mmur jien l-isptar nitlob biex nagħmel l-IVF għax qegħdin fl-eqel tal-pandemija u tsibib magħluq. U żmien għaddej ukoll. Iżmien għaddej, qed ngħidulhom iż-żmien kontrija, l-età kontrija. Le għax inta laqt il-43. Mela jekk irridu nkunu liberali, jekk irridu nagħtu d-dritt tal-abort, li nerġa' ngħid ma naqbilx miegħu ma jekk jgħaddi paċenzja, però mbagħad tistenniex li persuni bħalna li jridu jagħmlu l-IVF ħajibqgħu ħalqhom magħluq u jaċċettaw dak il-rules u l-regoli kollha x'hekk inti ħataċċetta u tagħti liberalment li toqtol tarbija mela lili tieni d-dritt ukoll. Li jien jekk irrid tarbija ta' kwalinkwa età, jien għandi dritt mingħajr ma jkolli dok is-sitt minnies jiddeċidu għalija, mingħajr ma jkolli regoli ta' kemm ħanieħu bajt, mingħajr ma jkolli regoli ta' kemm nista' nitfa' bajt ġo fiha għax huwa ġismi. Jekk huwa ġismek biex toqtol, mela dan huwa ġismi biex jinġib il-ħajja. Mhux imbagħad ħaġa li ma tkellimniex fuqha, pereżempju tiġi l-persuna l-head tal-IVF. Għalt li jisma, għalt li ma tandek ċans sa 49 ta' biex ikollok tarbija bil-black donor minn Malta, għattila he, għattila ġifiri black donor available, iwi available. Għan ispiegħale kif inhi available. Id-database ta' black donors kif suppost għanda tkun li ma jkunx hawnhekk donors minn Malta, x'ovvjament għan ibdew nitħaltu, li jkun hemm clinics minn barra u inti tordna il-bajda minn barra u ssir imbagħad hawn Malta. Dak il-kontrat ta' du ma sarx. Għattela meta ħajsir. Ma nafux, għalt li jista' jkun 6 xhur, jista' jkun sentej. Ta' sa sentej oħra jien nixtieq li kun qed naħseb biex dik it-tarbija qed ninsibilha fejn ħad tibda tmur l-iskola. Mhux għadni ħanibda l-proċess għalt li m'għandek sa 49, ta' 49. Għattela inti qed tgħidli li jiena ta' 43. Ġismi mhuwiex tajjeb biex ikolli tarbija. Ħajkun tajjeb għax hekk donor ta' 49, ma tagħmel sens. Għalli nkella tafx, smaħħa di, għen. Nkella tafx tista tagħmel. Ara ssib xil xi ħadd li jkun hekk donor. Għattel inti bis-serjetà qed tgħidli. Ġbien ħammur inħabbad. Bib bib. Tieni. Isma' taċċetta li taċċetta li tkun hekk donor tiegħi. Issa ħafna jgħidulek wija billi tkun hekk donor x'inhi. Tittaħseb li jekk stess anke kien hemm jien naf oħti, kuġina li aċċettat li tkun l-ek donor tiegħi, dik il-mara l-oħra li aċċettat, tittgħaddi mill-proċedura hija tal-IVF. Ta' slid ħossni jommu. Eżatt. Hija trid tieħu dawk l-injections kollha. U inti tafa dil-persuna. Inti dil-persuna taf, oraj issa forsi jekk tkun oħtok, jew daqma jien ħammur unsib orajt. Ikun hemm tfajla 20 sena tgħidlek u hija l-flus ħanamilha. Imma di eventualment jiena naf minni, i taf minn jiena, tarani għaddejja barra bit-tifla, jott-tifel forsi kollu xi 10 snin. Tmur tgħidlu sma jien fil-verità hawnhekk ta'. Jien ifhem li. Mhuwiex
miex ħaġa li nipretendi li persuna ħedda l-isptar. Tistaġi tajt forsi ma tkunx taf minn inti? Anonymous, u fil-verità, ekk isiru. Meta jisiru ma' leg banks barra minn Malta, anonymous. Ma mhux tiġi tajt li jisma sil-bajġatini. Għalt li faċli ta' għalt li kull ma tridu tagħmlu, għalt li tagħmlu karta minn għand it-tabib tagħkom li ilha stalli tkun leg donor tiġu għaw tapplikaw għall-IVF. Għan imxu normali. Ma tamil sens. Literalment, ma tamil lebda sens. U għalek irrabjata fuq dil-bicċa xogħol tal-abort, tridu l-abort, għamluħ. Jien ma naqbilx miegħu, però mbagħad tiġix tindaħalli u t-tieni regoli infiniti fuq l-IVF. No way. U x'inhu l-kwistjonijiet li jaqbdu daw in-nies tal-abort ma' n-nies li jixtiequ jagħmlu l-IVF, x'inhu huma l-iktar issues li n-nisa ta' jiġġieldu ma' xuxi, mhux li jiġġieldu n-nisa. Ħafna mill-ġieli jgħidu jagħmlu jridu, jien ma naqbilx ma jridu. Hemm n-nisa jagħtu ma' xuxi. Għax in-nies hemm il-maternità jisu forsi iktar taffettwhom ma nafx bħala x'ismu. Ħa ngħidlek x'inhi. Hemm ċertu n-nisa li forsi ddeċidew li ma jridux ikollhom iktar tfal, jridu l-karriera u hekk, u ma vera femministi u jgħidu bil-bodi tiegħi dritt tiegħi nagħmel li jrid, u qabli laqqas biss qatt mis-sewa l-maternità, ma jafux jiġifieri. Jaf qatt ma tkellmu ma' persuna li jagħmel l-abort ukoll, jiġifieri għax dawn insibuhom ukoll. Psajkoloġiku wkoll ta' ma ħafna minnhom li jkollhom raġunijiet ma jkunux mħabba r-reliġjoni x'naħruhom. Jiena nerġa' ngħid li kieku nista' tgħid li jisma' ħadd iltaqa' ġod il-kamra mhux ħadd taraw iċċhom, hemm ħames nisa jridu jagħmlu l-abort, mur ikellimhom int minn xi għaddejt bil-miscarriages u l-affarijiet kollha. Ħalli huma jkunu jafu how lucky they are li actually they are pregnant. Tgħid li jarid ma tistax tfhem u max huma mweġġajn ma rridux dik imma almenu tihom is-support li hemm bżonn. Wassalhom sa disa xhur. Wassalhom li twelled dik it-tarbija. U mbagħad tittieha l-adoption. Ejja, dik ma biex miegħek, eh? Imma oh xi jiġifieri, mela noqgħod nagħmel sakrifiċċju disa xhur. Biex inbiħilek, jew inti ilek. Imma almenu provajt almenu provajt is-salva ħajja. Titkellem 16 40 year old. Ġisimma. Imma ħafna minnhom ma xi disa xhur pregnant, kulħadd xagħmel bih il-baby mbagħad Malta. Ara taħtu, biħitu u għajja kamon. Imma, ija, Malt, imma lekk irridu nibdaw nitkelmu, irridu ma nibdawx nistħu minnom daw l-affarijiet, irridu nedukaw. Ġiri titħol fil-pages ta' daw l-nies li jixtiequ jagħmlu l-abort? Leta, m'għandix kuraġġ. Jiena nixtieq insaqsi kemm daw in-nies li jixtiequ li jidħol l-abort. Kemm fil-verità raw x'jiġri meta isel l-abort. Ma nistax nimmaġina jew forsi kull mamlu tkellmu ma' nies li forsi jagħmlu l-abort, x'inhi forsi inti orrajt irnexxielek tagħmel l-abort u issa ha irnexxielek teħles minn xi ħaġa li ma ridtx. Għax fl-aħħar mill-aħħar ma ridtux. Però jaf jien ma nafx niħendilja dak li qed iħendilja inti laqqas. Jiġifieri jaf inti forsi orrajt il-moral tiegħek baqa' għaddej kif inhu orrajt. Però jaf jiena nagħmel dal-abort. U nispiċċa niġġennen. Mbaċċa mill-bidi u kważi kważi wasal għal-min jista' jagħmel suicide ukoll fl-aħħar mill-aħħar. Ħafna rajtom ġifieri minn ċertu riċerki, ħafna min-nisa li għaddu mill-abort jispiċċaw fi stat mentali ikrah. Ġifieri psychologically tkissirhom. Kif għal il mhux il-kulħadd alright, però psychologically tkissir. Da mhux għax kif qed l-ewwel inti da mhux għax trid tagħmel l-abort fil-verità, forsi hawn min kien ir-responsabbli u għax illum hawn is-soluzzjoni tal-abort ħajuża l-abort ħanejtek, però ħafna min-nies li biex ma niġġeneralizzawx, ħafna min-nies li jagħmlu l-abort jagħmluh mhux minn qalbhom. Ħajamluħ ġifieri. Laqqas dawk il-koppji ta' kif semmejtlek l-ewwel li għax ħarġilhom ir-riżultat li l-baby huwa severely genetically mhux ħajkun tajjeb ġifieri u dan. Laqqas dawk ma jaslu li jagħmluh.
l-abort? Willingly, ġifiri rajlu għarraj ta' namlu, xorta tibqa trauma fuqek ta'. Xorta, għamla mort. Għamla kien għallek kien mal-president ta' Malta. Għaj, jina mort, fil-fat kont mort nkellem il-president ta' Malta, propju minħabba l-PGT testing. U kien, kif kien għalli li jazat il-kelma? Kien għallek minn għandi, ma ta' għaddix dik il-li. Tal-PGT testing, ġifiri, l-abort. PGT waslek għall-abort. Zot, zot. Għaxinti tibda. Ok, f'nafu l-prezidentu għa favur li ma jitħolx l-abort. Jista' jkun Down syndrome, jista' jkun kromozoma u jiġi veri handicap. Ma nagħmel abort, ta'. Ġifiri, eħajrek. Allora, kma ta' miex PGT, whatever comes. Però kif spiegajt l-ewwel, imbagħad hemmhekk tiġi kif spiegajt l-ewwel, jekk inti għandek koppja li spiċċaw għaddew minn tnejn, tlieta, erba, ħames miscarriages u dak il-PGT testing jista' minn dak il-ħames bajdi tħalli jekk jibqgħu b'ħamsa Malta, għamilt PGT testing u wieħed huwa tajjeb, at least se tittihom ċans li dak il-wieħed li ħajjitfalhom hemm ħafna iktar ċans li ħajaqbad u mhux ħaterġa' tgħaddi minn Li jista' jsir flok tagħmel PGT testing ta' bil-fors, ikollok l-option di bħal jekk nixtieq inkun fis-sess tal-baby, eżempju flok inkun fis-sess tal-baby, hu min jixtieq ikun jaf. Jaf il-mara tiegħi tixtieq li tkun taf, u jemma rriċi. Forsi jaf isir b'dak l-aspett, imma tal-inqas jidħol hawn fis-sens ikun jista' ikun option. Huwa option, le hija option. Jiena jekk pereżempju jiġi tabib fuq u jgħid li jisma' naf li jsir. Hemm l-NIPT testing, tmur jieħdu lek iddem biex naraw jien naf li għandi l-option li jiena dak it-test ma nagħmlux. Għax ma rridx inkun naf. Fimt naċċetta t-tarbija hi kif inhi u kif inhu. Ma rridx ngħaddi minn dik it-trauma li rrid niġi għal arsqat f'sitwazzjoni fejn panic jekk hux ħanżhom it-tarbija jew le. Come with me. Jen, ħankun għax isni għasnaf kif ħanejdilek u mar blabda mod ma nixtieq inweġġak, però minn xi għaddejt meta kellek il-miscarriage u l-istess inti Buż, x'kien il-feeling da? Mela, skużani qed imma forsi anke n-nies ikun jafu. Qed noħobġi l-istaqsini għax ħafna u fil-fatt kelli nurse li qaltili fuq Facebook. Qalt li Marja Madon fi qalt li jaqa' feqret b'dal miscarriages. Qalt li mhix issa tgħaddi mhi xejn, irringrazzja l-Alla li għandek żewġ titfal. Le. Ħanejlek għaliex. Mela l-ewwel miscarriage kelli seba' ġimgħat. Ħadta bi kbira immens għax anke ġust tgħid li seba' ġimgħat daqshekk, imma kunna tistenih tkun ferħana tibda awtomatikament moħħok. Jibda jippjani u smijiet u ta' titkisser. U ma ta' diġ ġurnata li ma tiftakarx, s-sednajlek fuq l-ewwel wieħed, għandi spiegalek. Meta kelli t-tieni wieħed, again, it was quite early, 6 weeks. Imma l-positive test rajtu, l-appuntament għal-tabib għamiltu. Faġġonġi li għajdli u hija dok kmini, ma jfisser xej. Min tal-ewwel għal-tattini, fil-fatt kien kiko fl-ewwel wieħed aw fit-tieni wieħed kont illallu mela kont qiegħda daqsxej imdejqa għax kieku x-xar iddieħel kont ħanwellet l-ewwel wieħed u nqbad. U mbagħad reġġi miscarriage. Mela spiċċajt ix-xar ta' wara naf li kieku suppost wellet l-ewwel wieħed. U t-tieni wieħed tliftu. It-tielet wieħed kien l-ar wieħed. It-tielet miscarriage kissirni. Ma qasista nispjegalek bli ma mod, ħanajdlek għalilu, kien hemm ħin li estru kien ħajtini, mela morna ta' 6 weeks u qalt li ma nistgħux insibu issek, jista' jkun li għadha żgħira u dan tatni xi pinnoli biex tgħin tkabbar insomma hekk, suppożitorji fil-verità. U marna wara ġimgħatej. U qalt li issek kemm qiegħda ma m'hemmx heartbeat, il-baby baqa' żgħir ma kibirx. Għalt li jissa stenna biex tkorri naturali, waqqaf il-pinnoli li tajtek u tkorri naturali. Kelli 8 weeks, ġifiri, technically speaking. Għaddew ġimgħatej,
om ma korrejċ naturali, f'dak il-ġimatej, mentalment, imkisra kont. Kont ġilin tafa fuq s-sodda vera, ġon. Dan millu uħroġu li minn ġofija, uħroġu li minn ġofija. Għan di darbija mejt, tajt li daqsek. Daqsek. Imma jien ġofija għalija għandi xaħġa mejta. U ma tiċ toħroġ. Li tista tifvelen għalek demmek. Eħe, dik ukoll. Jidur nsemmu r-riskju li ta' d-dimmin. Eżatt, mela għaddew ġimatej. Tlet ġimat, kalli 11 weeks. U beda ġej id-dem. It was too much. Mbagħad li kelli nidħol l-isptar, baqa' ma ħareġ. U kellhom jagħmlu li raxkament. Biex tax-xaqa. Meta semmi raxkament, x'ikun eżatti ġen forsi. Bażikament jiskrejpjaw l-utru. Niftakar ċara, għax ovvjament bil-loppju. Kif appena ftaħt għajnija mill-loppju, ġifieri asnaf kif imma kontatlek tiftakar. In-nurse li kien ħdejja għattilha nistana raħ, għatli x'tara. Għattilha nistana il-baby, għatli le, x'tara imma. Biex ta' mentalment jiena minn għalija li daħħa joħroġ baby u nistana raħ. Daqshekk tkun il-weġa ġofik, fimt? U kif tallawni fuq fil-kamra l-isptar, nfqajt nikbi, għatlu maħallew nix narax, ġifiri kont għandi naqra sturduta u kol, ta' ġifiri. Mbagħad mort id-dar u għamilt xar bleeding non-stop, ġifiri tkun trid fit-tex tneħħi dik l-esperjenza minn moħħok kera. U għadni għaddejja xar sieħ bleeding u ġieħ. Sfortunatament, meta għamlu li r-raxkament. Ħallew li biċċa mis-sekk, jo, ġewwa, bażikament kienet tavvelenani ġifiri. Biex kompli tax-xaqa. Għalhekk qed ngħidlek l-aħħar wieħed l-aħħar wieħed. Immur għand din it-tabiba li kienet l-isptar imma mort imbagħad privat. Għamlet li l-ultrasound, qalt li għad għandek biċċa hemm, qalt li issa titnaddaf, issa titnaddaf tipo miġuwa, da, lissa għandek xipinna li, u għalt li, di li kienet li għalt li mur id-dar, tafa fuq s-sufan, u insa, il-ħolma tijak, mux ħass il-realta. U di kienet, mux id-daqqa mortali, ta. Anka kienem neighbor li kalla baby, kont kif nara, nidħol nġri l-ġewa. X'man kux niflaħ nara. Jekk inkunet inqalleb Facebook, u nara xi ħadd, ma tkunx tiflaħ tara, it-trauma wies fuqek. U kull xahar, nsemmihomlok xahar b'xahar, sena b'sena issa, ngħidlek niftakar, ngħid kieku dax-xahar twilet 1, dax-xahar twilet 2, dax-xahar twilet 3. Għax qatt ma tinsihom. Qatt. U minnaħa tiegħek John, x'kienet x'isem? Skużani li... Jena liktar, ħankun onest. Jena dispeċini li ma tarbija ma tfildiċ. Per l-gbar inkwit ma kienieċ tarbija, kienieċ ġenis. Jien kif meta tkun pregnant, għajneja u ma sbiħ, pero jixielu. Me kull xar, mux li kienet il-miskerriġ ta', kull xar li jiġi għal-period tibki. Għamlet over 1.5 years, kull xar li jiġi għal-period tibki. Wat miskerriġ, tgħid li, sorry John, sorry, ġismi xjaħ biex iferħek, tgħid li sorry għalfej. Ġifi u tibki, s-sabata samal ħajt. Allura jiena dak qas kelli ċans ninkwieta għall-baby. Bdejt ninkwieta dejjem għaliha. Din il-mara ħadd itlef rasha. Din il-mara sa timrat mentalment. Imkissra, dejjem imkissra, ma tistax tara tarbija. Dejjem taqra. Fil-fatt, daqs gynecologist, daqs tabiba rajt tkellmek fuq affett. Tant qrat lej sħiħ taqra u jien ngħidlek imma x'int tagħmel. Issa jiena meta bdejna r-relazzjoni kont għajjura għalija. Kont nejdina għataħħadi li tkun dax, kont noqot naħseb fuq qed tiċċettja maġar. Onestament. Issa drajta, ma de xejn tara
ħarġajt, over 40, qed nitkellem mal-Amerikani, qed nitkellem mal-Maltin. Il-nejdlek li kiku marred gynecologist, jew psikologa, psikologa fuqek. Il-flus li qed taqla, xkuħat jibatela, x'għandhom jagħmlu biex imorru ċipru, kifek, hekk, x'għandhom jagħmlu, unbelievable, għaddejja ħin kollu. Ġifieri, anke llum ma kontx nafax il-ġej, jasbta hekk intervista ma. Għatta fuq l-IVF, għatta ħġajt fuq l-IVF. Ja, xaħġa kisrita, kisrita wis. Nishtiq, onestament, mill-esperienza kera kemmi kera, jik kelma tnejn jew tlieta minn tiegħi jistgħu jgħinu lil dik il-mara li tiegħu hope jew xi ħaġa, ngħid almenu minn dik l-esperjenza kera tiegħi. Ent il-xaħat tiħor, per esempio dil-ġima kelmitni mara għanda xi 30 uħat mur ċipru. Fil-liet nkellima fuq ċett, ġivin, bada t-tila smata għandik il-telefon number, t-tila utini tijak u ċampilli, u nispiċaw naddu nofsija nitkellmu. Naf, jiena meta kont għaddejja minna sa ċertu punċ taqt li kienem xaħat li nista nkellmu u għet jifimni, u mux għet jġudikani, u mux għet jgħidli u jgħansa, għax dik l-ar ħaġa li tista' tagħmel, jew derri huma kollha koroħ, jew mbagħad ikun ieħor huma kollha koroħ. Allura għalija nħossni hekk jiena b'dik l-10 minuti 20 minuta telefonata lil dil-mara smajta jew li tkellimta we sabet wens. U bejnietna ver hemm komunità ta' ġifieri qed ngħid semmilek groups tal-over 40. Għandkom grupp fuq Facebook xi jew xi ħaġa. Hemm il-miscarriage Malta. Ok. Bħala grupp. U bnejt għanti ġen, jew le, kiena temmek għabel. U hemm infertility Malta u koll. Alright. Issa, sfortunatament, hemm min jitkellem fuq il-gruppi. U hemm min jiġi jkellmek imbagħad privat. Anonimu. Mhux anonimu, jiġi jkellmek privat, ma jitkellimx fil-grupp biex ma jorix. Jiena nħossni fri u ġifieri fil-grupp niktab li għandi niktab. Jiena mali ħafna minn dawn in-nies anzi uħorġu, fis-sens illi iktar minnhom ħad uħorġu u titkellmu fuq dawn l-affarijiet, iktar ħad tagħmlu ħoss fil-verità. Nifhem li forsi hawn nies illi jixtiequ jkunu anonimi, però fil-verità oħroġ hemmhekk jitkellem fuq l-esperjenza tiegħek. Ejt minn xi qegħdin tgħaddu bħalissa. Ifhim, dawn huma affarijiet li qegħdin jiġru attwalment għaddejja minnhom, jiġifieri oħorġu hemmhekk, tkellmu. Hemm ammont kbir. Uru l-esperjenza. Tikkalkula kemm hemm ġen għandek. Tagħmilhom ħsara. Għax anke għall-gvern politiċi jgħidu dawn erba' hemm. Eżatt. Allura dibħal union, għandek union żgħira u union kbira, ħa tagħmel iktar impatt l-istess sa li m'għandix taqsam fuq x'ismu. Però iktar ma jkun grupp kbir. Kien jitkellmu dejjem l-istess erba' u daw hemm moxrin kollox. Ara biss ara, pereżempju, f'Ġulaj. Sa daw li nafjena bli hemm oħrajn minn possibbli tkun ta' fil-kulħadd. F'Ġulaj hemm sitt koppji li tilgħin ċipru. Sitt koppji li tilgħin ċipru, sa parti ċipru hemm il-Greċja, u li taf bihom inti għax nafnejn oħra fil-fatt li sejrin il-Greċja, Repubblika Ċeka, l-Ingilterra, Spanja, ġifieri hemm ħafna. U plus ħafna oħrajn qed jagħmluha Malta stess. U fil-fatt darba minnhom fuq il-Malta Fertility Network hekk tib tagħhom mhux billi noqogħdu ngħidu jew ingergru bejnietna, għattilhom jekk mhux ħanħorġu blajta tagħna li jisma' l-affarijiet tajjeb orra jtajtuna l-IVF, grazzi. Thank you. By right li kolkom la IVF jiġifieri. Però hemm dawn l-affarijiet iridu jitranġaw. Billi noqogħdu ngergru bejnietna. Billi noqogħdu ngergru bejnietna, ma ħansolvu xejn. Ejja nindirizzawhom, ejja ngħidulhom isma' di ma tistax tibqa' hekk għax imbagħad lil it-tieni xtort li jiena mort ċipru, it-tieni xtort li jiena mort Spanja. Fimt? Imbagħad jgħidulek ma xi ġġudikawna bli għax mistħija, mhix mistħija li mort tagħmel l-IVF, eżatt, mhix mistħija li għamilt l-IVF. Xej, as u milux kelli l-livanga fieru u tkellimna fuq il-gejs li m'għandkom xalfejn. L-IVF, l-istess, tiddej ux, barru hemm, kunu open fuq dawn l-affarijiet, xi trid
Inti parti mis-soċjetà, issa relevanti, ħallihom in-nies jgħidu tagħtix każhom kull rispett, jiġifieri tagħtix każ di la ma jkunux għaddejjem minna, tagħtix każ, isma, inti għandek ħajtek, għejx ħajtek, dement li m'intix ta' detriment għal ħadd ieħor. Ebba għejx ħajtek b'mod komdu, tkellem, tgħallem fuq dawn l-affarijiet, min ma jafx, saqsi qabel nitkellmu, isma, għaw daw in-nies qegħdin ibatu din l-inġustizzja. Jiġifieri aw l-IVF, aw l-IVF, daw n-nies jishtiqu l-isma. Ikollum baby, lesti jissagrifikaw anka jekk jinserta jiġi disabled, jiġifieri ara tant kemm id-disprati. Ħanuża l-kelma disprat li jkollok it-tfal. Ġeni saddiet minn tliet korrimenti, jiġifieri ara kemm patiet di, jiġifieri tu għom lajnuna li daw tafxi tfisser, ġeni se dawnek u trittati leħen, jiġifieri. Nies, tiqpawx tistaħbew minn dawn l-affarijiet, uħorġu tkellmu għaw ġenis tistgħu jistgħu jitkellmu miegħek, itlu f'dawn il-pages, talmu, mhux nisimgħu biss, anke l-page mhux negattività biss, hemm il-pożittiv ukoll li jisma' jekk daħlet xi ħaġa li ħatejhom minn dawn in-nies, nitkellmu b'mod pożittiv ukoll. U apparti minn hekk nixtieq ngħid, għax vera forsi semmejna wkoll affarijiet li kienu daqxejn negattivi fl-aspetti li mawx dan is-servizz, ma jingħatax da servizz, però ovvjament jagħmlu xogħol kbir tal-isptar ukoll minnhom m'intix qegħdin bl-ebda mod minnhom issa. Issa taf xaw tajjeb. Issa ħankompli mal-appell tiegħek. Rib l-elezzjoni, issa ċans tiftħu ħalkom, ħalli l-politiċi miż-żewġ naħat jaqdukom u jwiedukom. Issa żmien l-elezzjoni, issa ċans. U John, vera tissemmijek u sfortunatament tiġri ħafna u Malta, però mbagħad kull rispett, ġifieri, ma naħsibx li di ta' tfal għandha tidħol politika, ja? Qed nifhmek 100%. Però ara qatt xi darba u sfortunatament tiġri illi ndaħlu daw it-tfal jew ndaħlu l-abort sempliċement biex nitla' fl-elezzjoni li jmiss. Ara ma ta' d-dinnix minn moħna, guys. Le, naf. U sammejt. U sfortunatament, il-politika, f'kollox. Jista' jkun ukoll ta' ħanilek aħna kif tħannaw ġew. Inti l-ġeni settila m'għandix esperjenza fuq l-IVF, illum naħseb li ġi għandek ħafna iżjed. Tgħallimt ħafna. Għandek politiċi żgħażagħ sew nisa u sew irġiel. Li m'għandhomx l-esperjenza u ma jafux. Jaħdu IVF, kellmu kom ġenissa. Kellmu kom ministri jewek fuq dil-kwistjoni? Ija, kien hemm xi nies li tipo fil-politika, ġifieri kien hemm interess fuq din. Ma tantx ġiet ta' segwita, nibqa' nistenna li forsi jibbuttawha aktar, ma naraw. Nixtieq insemmi tal-aħħar dan semmejt in-nies tal-isptar u hekk ġifieri għandna affarijiet ħżiena li m'hemmx, m'għandhomx jaqsmu lan-nurses fil-ħaġa. Mlaqas il-carers li hemm li jieħdu ħsieb lill-mara li tkun daħlet l-isptar kellha għax jiġifieri l-għajnuna li sibt minn nurses meta kont l-isptar. Meta kelli l-miscarriage jiġifieri u kien hemm waħda mill-miscarriage unit baqa' tiċċempilli u tkellimni u tipprova tini l-għajnuna jiġifieri. Debda disprispett lej dawk il-biċċa xogħol li l-loż. Fjenti, tixtiequ li jittranġaw il-liġijiet biex forsi adapeta. Ifimni għablitar talija issa ġifieri, imma l-menu forsi bil-vuċi li ngħaddien gawdu koppji oħra. Janis. Il-bu għaxet fajla tiegħi jisimha Janis, allura għedulli. Janis, Buzu, nixtieqilkom dak kollu li tixtieq qalbkom. Jalla jirnexxielkom nitlob illi jisimgħukom, nitlob illi anka daw in-nies illi qegħdin jagħmlu l-IVF u nixtieqilhom illi ikollhom it-tfal, jekk Alla jrid jiġifieri jkun hemm dak kollu li tixtieq qalbkom, ifmuhom lil daw in-nies, kunu għafu x'inhom qegħdin jgħidu, talmu milli qed jgħidu. Għandkom persuna bħal Janis li u bħal Buzu li ġew hawnhekk u tkellmu fuq din l-esperjenza, tiddejqux. Hemm lajnuna, hemm daw il-Facebook group li semmejtu u bħal Janis għandhom les għaddew minna. Tkellmu ma' daw in-nies, mhux
issib xi ħadd f'kantuniera u titkellem fuq da suġġett, kellmu ma dawn in-nies li għaddew mill-esperjenza li għax kważi kważi anka tabib jekk ma jgħaddix minna assista jgħidlek fil-verità, daw għaddejtu missejtu first hand. Għaddew minn three miscarriages, jiġifieri isma anka min forsi ma jridx jagħmel IVF, però jixtieq jitkellem fuq miscarriage. X'jiġri? Zaza li jixtiequ jinteressaw ruhom, isma, tkellmu ma' Genis. Araw, x'jiġri meta tinqala din affari, talmu. Ma naqpawx naħsbu biss fuq dak il-kollox perfett. Għax perfett ma' xejn. Grazie, Glenn. Glenn, l-axar wahda. Uġobni ħafna. Thank you. L-ewel darbi ma konx nafek, s-sema l-isferi ġifiri. Zgull li aħna ħanipprom u għofu kemni fil-ħudar program. Taħib. Pero ħafna iktar ukoll. Pero issa ħanistidnu kaħna fuq il-wien. U nagħmellek intervistajin. Bil-qalb kollha. Ħankun naf iżjed fuqek. Niġi. Niġi. Nkun naf fuq il-wien. Niġi, niġi. Ħadd is-sindikani. Sindikat. Niġi bil-qalb kollha. Niġi bil-qalb kollha, mhux. Tajjeb. Bibim miftuħin. U l-istess intom, anke jekk tinbidel xi ħaġa u jekk tixtiequ tabdejt jew nafuqa, jalla li kolkom dak kollu tixtieq qalbkom bis-serjetà tnejdu. Ħad iż-żewġ is-sibt. Kongrezz! Kongrezz! Thank you. Veru? Ejwa, l-għajn. Bomba, proset. Nawguralku. Modelli. Xomma, nawgur. Tajjeb, FMD. Knowing you fuq il-television u Genis. Kollo xi. Eżatti, eżatti. Grazzi ħafna, Selili u kol għal-Janika, għax nafa. U nsalmu lkom. Grazzi. Thank you. Il-podcast. Essa, qual fu il motivo?